Jiena kont nibża ħafna. Kelli xi ngħid ma' nies li ġieli ħadmu miegħi fuq il-park għax joħorġu f'fanna show. L-eċċitament dik li taħra taħtek kind of fuq il-park, mhux vera taħra. Illum jekk noħodlok ritratt issa jaraw xi ħaġa ħażina li hemm fil-kantu naraw jaqlawlek il-ħara fuqha. Tkun l-artisti tkunu naqgħet. Kamatek. Mela, tlaqna. Il-podcast tal-lum se jkun ma' ħabib tiegħi li huwa Daniel Kirkop, intom tafuh bħala Daniel ta' Danuzan, bħalma tafu Danuzan se jagħmlu l-umenu għalissa l-aħħar show tagħhom flimkien, imma Daniel huwa persuna ta' ruħ sabiħa ħafna u ħabib tiegħi huwa xi ħadd illi jiena ħerqan ħafna illi naqsam il-biografija tiegħu magħkom. Miegħu ħatkellmu dwar il-familja tiegħu, dwar il-professjoni tiegħu, dwar il-fatt li huwa imprenditur, dwar iż-żożija tiegħu. Insomma, inwedkom konversazzjoni sinċira u mimlija ċajtu ngħid insomma kif jaf Daniel. Mela, qabel ma nibda, il-Browns, l-ISS, il-Maple, l-SMS, l-Alberta, l-Garmin, wellbees.mt, grazzi minn qalbi. Personalfinancetool.com hija l-għodda likom jekk għandkom bżonn tifmu x'qed jiġri bil-ħajja finanzjarja tagħkom u nirringrazzja wkoll minn qalbi l-ħbib tagħna tal-Business Labs illi jilqgħuna fl-uffiċċji tagħhom jum wara jum biex ikun nistgħu nipproduċu dan il-proġett u l-każin, nfakkar il-każin kull nhar ta' ġimgħa fuq Tokis u il-podcast nar ta' ħamis joħroġ fuq YouTube. Patreon.com/ġommalija jekk tixtieq tkun wieħed minn dawk illi il-podcast jaraħ qabel, tkun hawnhekk fl-istudio, tkun wieħed mill-ewwel nies li nċemplu fil-każin u għatta perkaċċi minn dawk. Insomma, ara tlaqna jien u Daniel Kirkop. Jiena u Daniel ġamilna naħseb podcast żgħar qabel il-podcast l-alla kemm tħaq. Kont qed tgħidli kif kontu tgħixu? Aħna sittaħwa tajjeb. Allura sittaħwa ġodar xelwa fil-ħamrun. Ħamrunis. L-imtriq? Triq la safar. Fej tiġi? Fej il-Webbes u l-Alfaran kulħadd jaf minnhom il-ħamrun. Il-flets tal-gvern. Fejem l-iskola, Thomas Muru hekk. Marja Assunta ħana nafuha. Ftit qabilhom hemm id-djar, u mbagħad li tibqa' neżel l-isfel tiġi stradarjali, ġifieri minn stradari li titlettilha fejn fi żmien kien hemm il-Women 2000. Illum hemm dak il-park hekk. Tibqa' sejjer imma lej id-djar hemmhekk. Imma ma tantx kont noħroġ hekk il-ħamrun, ma tantx kont iktar inkun id-dar, bad mur sal-mużew dak iż-żmien. U fejn mort skola inti? Tal-gvern, dak iż-żmien Giuseppe Paċi l-huma ikun San George, Preka. Fejn tiġi? Il-ħamrun ukoll? Il-ħamrun ukoll. Vincenzo Buġeja Street. Dik il-kbira. Fejn hemm ta' Fonzu. Dik Vincenzo Buġeja Street. Għax il-mara minn hemm. Hemmhekk dik l-iskola, u mbagħad il-Junior Lyceum tal-ħamrun. Alright. Kont ħobba l-iskola inti? Illum il-ġurnata ġieli nqum noħlom milli għadni l-iskola għandi l-homework. U ngħid, le, m'għandix homework. U tkun nightmare ma jew ikollok panic? Ma nixtieqx li jiena kiedu li taf jiġi jgħidulek isma' kemm nixtieq immur lura, jiena le happy li fejn qiegħed hawnhekk. Taf ma rridx nerġa' ngħaddi milli għaddejt. Imma le hekk tgħidli l-iskola kont tajjeb fiha, jiġifieri anke ma kontx minn dak il-problem child, problem child, tipo jiena qatt ma kelli l-ommi tgħidli mur studja, jien kont naf x'irid nagħmel. Imma fil-ħin tiegħi u kif irid jiena. Jiena kont nistudja bil-lejl. Dil-enerġija li għandek. Dik minn dejjem kienet miegħek dejjem kellek dan ir-ritmu tal-ħajja jew? Asnaf ngħidlek jien kont vera dejjem niblendja, ma kontx meta kont żgħir. Tipo taf jien naf kellek il-Jamie hawnhekk, kien dejjem juri li Jamie ħajkun xi ħaġa speċjali. Jien ma kontx xejn minn da. Eġvir dak iżmien ma konx the star of the show, ma konx dak li kont bil-wif għatitna jek bitti-le, xejn minn da. Definitely not. Sewa. Dejjem rrid niblendja. Rrit, iġiri konxament rrit tkun ma rridx nkun medja. Ma rridx nkun taf kif il-kiesaħ tal-klassi, la kont il-cool, la kont il-sabiħ, kont, la, jgħatem, chill, taf kif.
Taf għal-fej kontek biex ma kienu jgħidulek biex ta' mid-dar titqażis jew. Le, ma konċ inħobb. Ġes ma kellekx dik il-proklività. Allora, meta tħares lura lej snin tal-iskola, kienu snin feliċi joġbuk, minkejja li ma trix mur lura spiex ta' u x'kien joġbok dwar mela? Naħseb il-ħbiberija li kanna kienu sbieħek, tipo is-sempliċità. Jiena eżempju kelli ħabib tiegħi f'affarijiet ċuċċati ta' Clive. Konna nkunu fuq qudiem, apposta konna nkunu għax inti xi kultant iktar ma tkun fuq qudiem inqas jagħtu każ kit-teachers. Taf kif inti l-min anke fuq tal-linja ta' wara. Taf kif imma ta' qudiem. ċielu konna more or less, mhux tagħmel li trid hekk, tgħaddi taħt ir-rejder. Konna nqogħdu nilagħbu, konna nagħmlu ballun taf kif konna nagħmlu affarijiet sempliċi qed tifhem. Imma le kien żmien sabiħ, kien żmien li tallimt ħafna, u mbagħad inbidel kollox. Meta laqt 15. U ma kontx naf. Bejna nsemmu li hija David. Hija David kien l-ewwel minn set ta' kameramen illi bdew in-net fin-1999, 2000. In-net meta kien fetaħ ġu? 99, Emmek, 99, 2000. Meta fetaħ beda magħhom. ċekja 100%, ma safejna f'jiena mal-bidu tan-net kont bdejt ukoll. U dak hija kien qalli ħajkunu qed jagħmlu isu auditions għat-tfal biex ikunu f'parti minn programm tat-tfal. Għalli mur. U jiena kont subejni, ma kont nħobb ħafna television, jiena kont ommi kienet dejjem tgħidli jekk ħad tibqa' tara television, ġifieri kelli l-post l-iktar viċin tat-television fid-darax ta' dawk l-aħwa kollha. Kien rrid ikollok hemmhekk tiegħi dejjem, u television hemm tifhem bil-fors. Kien tgħidli għajnek jiġu kaxxa. U kanna television minn dawk il-kbir. Xi grundik. L-ewe li opta ma nafx kienu dak iż-żmien. Selekon iftakar grundik. L-ewe kienet id-ditta u kienu jgħidu għandu kun li opta safejna ma nismilx ċert ma kienx television minn dawk. U tħammur, x'nista' nitlef. U mort, u kienu qed jagħmlu dawn l-interviews kont nerba'. U vera mort tajjeb. U ma żlunix. X'kienet l-audition imma? U le tipo f'kameramet jiffilmjawk. U jisqassu kun mistoqsijiet, taf kif. Ma kont ħasset. Kienet impromptu ġviri, mux tistudja xi ħaġa. Xej, le, xej minn da, taf. U ma żlunix. U stija ħatta ġewwa. Ħasset li kont tajjeb, ġviri kont taf. Kont tajjeb. L-istandard tiegħek. L-opinjoni tiegħi kont aħjar minn min kien hemm. Sewwa. Imma. Interessanti, għax ġeneralment ta' dik l-età ħaddieħor qed jgħidlek li inti tajjeb, imma inti kont taf f'qalbek kont taf li inti tajjeb. Naġa ngħidlek, jiena ma kontx tifel. Żies jew hekk. Le ma kontx tipo jien naf, ma titkellem ma' Julian il-vera, ma kontx dik it-tifel il-mibni ta' klassi l-isportiv taf kif. Allora ma kellix, ma kontx jiena laqwa wieħed, ma kellix minn dak, mort aħjar minnek. Le, imma irrealizzajt li mort compared ma' minn. Oġġettivament, ħassejt li mort aħjar. U intażlu nisohra mill-li jena. Stjaħat ġewwa bil-kbira. U għat jena u rrit nkun. U hemm minn bidel dik xi li tatini dik l-enerġija. Kont 15, qed nagħlaq low levels. U minn dakinhar lem, inti Brej Muscat tafu? Brej Muscat jikteb, jirrex, tapal, għadu kem jiddiriġi il-pento, ektar tarfu ta' kien jaħdem mana u kol fuq Minibugs u għek, insomma, dak iżmin kien Head of Children's Programs. U kien hemm Charles Stroud, kien Head of Programs minn ċert, għax mbagħad tant inbidlu l-karigi. U meta tngħidlek kont immur kull jum sakemm għażistilhom żobbhom u għaluli ħantuk 5 minuti fil-ġimgħa. Tajjeb. U daqsi. Kont mur kull jum mhux kont tagħmel. Nixtaq kif ħanibqa' ħattuni xi ħaġa. Tajtuni xi ħaġa, ħattuni. Kollokom xi ħaġa minn dak vera fitt. Imma qabel dal-punt kont tagħmel wiċċek. Ftit li xejta. Għax trid ċertu mhux qardir, ma nafx eżatt x'inhi l-kelma. Wanted ħafna konfidenza. Tu trid tkun hemm ċertu determinazzjoni li f'daqqa waħda sibt. Xtaqt nagħmilha. Kont mur fittex il-da Brian u l-da Charles. Kien hemm Sandra li mbaddrati, Sandra kienet ir-receptionist dak iż-żmien u tuħsib il-bookings, tipo reġaġi. Imma almenu kont hu David. Allura ma Ara din jilħu David, qed tifhem ma kelli dik il-biċċa tax-xogħol, kelli dik il. All right, ġejt sew. U kont tagħmel ta' biruħek ta' parzet mort biex tara l-David? Le, kont immur biex nkellem ħalli.
Ħankellem il-Charles, mux hawn, Brian hawn, ħankellem lilu. Mbagħad insomma. Kemm da meta d-dejja din il-xhur. Sa qabel dak mbagħad peress li rid indaħħal si, mbagħad qed ngħidlek kont determinat li xi ħaġa fuq it-television ħanagħmel. U kien hemm dak iż-żmien Hector Bruno u George McAuliffe kienu jagħmlu xi programm tad-daħk u kellhom bżonn udjenza. Desperate. U kont immur mal-udjenza. U darba fil kienu jagħtu one-liner ċajta. U darba meslili biex ngħid ċajta fuq il-programm ta' Hector Bruno George McAuliffe. Nistija ma nistax niftakar x'kien jismu. U ma ngħid isem ta' xi programmi ħorek, ma nix ċert nisbaħ mill-oħra għandek ikun, minix ċert. U kontet nidħolek in-net, nara kif nidħol, u nara kif nagħmel din il-biċċa tajjeb. U insomma, u fl-aħħar iddeċidew wara assistom illi jtuni dil-5 minutes features waqt Bugs.net il-programm ta' Andrea Kassar ta' kismin kienu ħajibdew. Bugs.net u Minibugs fl-istess ħin. Sewa. Tajjeb, u kienu ħajarġew jillunċjaw bil-kbir il-programmi ta' television ta' tfal li l-lum il-ġurnata more or less spiċċaw. Għasadhom isiru, taf kif sar tattiv per. Daw kienu vera cult hit, daw Bugs.net Minibugs. Mela. U bdejt Bugs News. Konna qabtuna ma' Ġenis Darmanin dak iż-żmien biex tina idea ta' xirdu nagħmlu niftakarni nagħmel il-news lura. L-ewwel feature kien lura l-iskola kien il-feature u nmorru l-librerija. Il-librerija kellu tkollha illum qassa prezza. Jifri llum jiġu interns magħna fil-kumpanija tagħna. Ma jipprezzaw ġent illum kemm tikteb diska. Whatever, qabel konna ninżlu fil-librerija, tara fuq il-librerija tikteb jien naf Google Dolls u hekk isib il-CD, 99.9% is-CD kun serqu xi ħadd ieħor, allura ma ssibx dak is-CD number, tifhem, so on and so forth, sakemm biex taqgħad da. Qed tifhem u mbagħad toħroġ il-prodott tiegħek u ħareġ. U bqajt sejjer hekk, tipo mbagħad li bdejt nagħmel once li daħħalt sieqi, taf kif u mbagħad bdejt nipprova dejjem infettaq kif. U mbagħad kien ikun hemm hawn bżonn floor manager, nidħol. Għaw bżon production assistant fil-program ta' reliġjon ma' Fader Charles Tamone. Nidħol. U dejjem bittir li eventualment trid tkun quddiem il-kamera ma. Dak ma l-ewwel mort quddiem il-kamera. Ejja, imma ġifieri li rrid kont qed tara diġà karriera. Ara jien qatt ma kont naf x'ħansilla. Ġest id-dinja tat-television in ġenerali kienet qed toġbok. Jiena ma kontx naf x'ħansilla nikber. Okay. Taf kif ħafna nies li jiena avukat, jiena hairdresser. Jiena sa dak iż-żmien kelli business studies li dak kien jaċċitani ħafna, kien kon naf li tajjeb fih qed imma ma kelli xejn li hekk inħobb taf. Li hu vantaġġuż li business studies jadatta ruħu għal kważi kollox. Jiena nagħmel business studies u marketing, kulħadd f'kull qasam għandu jieħu għax il-marketing jiena ħanajt ħaġa waħda mill-uniċi affarijiet. Sewa. Fli tallimt illi mhux qed ngħidlek ma jiddispjaċinix illi naħseb illi switni għadha tiswini ħatibqa' tiswini hija l-marketing. Incrediblement. Xi applikabbli kważi għal kollox. Hija filosofija mentali illi once illi tifhem kif għandha taħdem il-biċċa tax-xogħol. X'inhu l-iktar prinċipji importanti tal-marketing għaseb? Jiena il-marketing għal-muni, ġifiri, ma rridx ngħid illi għamilna xi passi, aħna passi illi qatt ma għamilhom qabilna, imma aħna rnexxielna permezz li marketjajna lil nfusna. Jiena u Sanders għallum inna 25 sena dejji b'xi mod jew ieħor biex tibqa' relevanti l-25 sena għax inti tinbidel ma' dak li jsir. Qed tifhem, tinbidel u tibqa' relevanti. Issa, inti f'prodott mhux il-media, any kind of product, hekk ma tibqax relevanti, ħadd ma jixtrik, bħalma ġara f'kumpaniji bħal Kodak, bħalma ġara fin-Nokia, taf kif, bħalma tnejku bin-Netflix fi żmien il-blockbusters. ċara, il-Netflix beda jara li ħaj jiġri xi ħaġa li they were on top of the wave. Illi il-blockbuster videos ma kienx qed jara, anzi tnejku bihom. Għal 1 million se taxxaw Netflix. Taf kif? Illi naħseb il-marketing kitik jekk tifhem kif timmarketja il-ħaġa l-tiegħek lilek innifsek il-prodott, l-industrija, x'anke l-industrija. Imma biex forsi jinnafaw xagħat li għandu xi idea f'moħħu u forsi qed jaħseb anke minn fejn nibda nimmarketja. Kollok meta inti trid taħseb mela hawn dan l-oġġett. Illum minn fejn tibda? Illum qed nagħmel proposta għal xi ħadd.
illum partikolarment. Anzi, proponejtlu xi ħaġa u għalli le. Ok. Għatlu mela li inti x'tixtieq u għalli nixtieq din il-ħaġa. Mela jiena x'għamilt? Bat l-ewwel mela il-customer dak li qed jixtieq xi ħaġa jixtieq di. Mela ovvjament għal xejn ħad tipprova tik dik għax hu di jixtieq dini għal xewqa. Issa inti tittaħseb kif din il-ħaġa li jixtiequ tagħmilha tajba għalih. Imma fl-istess inti tkun profitable u tkun feasible għax tipo ġili jkun hemm klijenti li jitolbuk xi ħaġa li kieku għandi 1.5 million budget nagħmililek. Taf kif? Imma aħna naħseb kapaċità li għandna aħna l-Maltin u kapaċità li għandna aħna in-nies illi bdejna minn postijiet bħal net, aħna ġili għamilna s-satejn of ta' filgħodu neditjaw program biex joħroġ l-għada. Ma mifmuwiex, jew konna nagħmlu fi żmien Oktober, mhux qabel Oktober, li jieli nagħmlu settijiet, tiżbuħ, jitwaħħal tagħmel, kollox, doqna kollox. Illum il-ġurnata, mhux qed nmaqdar in-nies, ġifieri jiena nħossni xorta bniedem tat-television, għalkemm 3/4 tal-content għandna nies jkun smaħ fuq il-social media. Imma xorta nħossni il-prinċipji tiegħi huma televiżivi, taf kif? Jiġifieri jiena ħaġa li tagħmel running order li more or less timxi magħha. Illum il-ġurnata meta jiġu qed ngħidlek jiġu l-interns. Le, u ma hija dinja differenti. Jiena li toġobni il-fatt li gberna fid-diffikultà, x'aħna gberna fis-sens meta tħares lura kif konna nagħmlu l-medja qabel u kif nagħmlu għallum, kienet ħafna iktar diffiċli u kien ikollok tagħmel kollox. L-aħħar darba pereżempju għandna wieħed li jħoss fil-marketing il-gruppetta u kienet jeditja reel insomma u hekk għatlu le mhux għatlu sekonda waħda. U poġġejtin u bagħad neditja. Element taf teditja għatlu bro. Kollox tkun taf. Nista' ngħidlek di fuqi tal-editing. Di kienet isu filosofija ta' żobb f'moħħi. Konna qed ma nitallimx nedetja, ħalli ma kunx nista' nagħmilha jien, qatt ma tallimt. Għax fi żmien il-proċess kien ħafna iktar diffiċli. Illum il-ġurnata tiffilmja ta' qabel kont tiffilmja fuq tape. Fi żmien ta' u mbagħad noqogħdu nillogjaw bil-magna. Ġifieri tittoqgħod tistenna sakemm issib magna fri, ġifieri mhux mill-komdita ta' darek, tissib magna daqs l-ostja frieta. Kellhom in-net kellhom. Xi niftakar il-missieri. Qed ngħidlek men tittoqgħod tillogja u mbagħad tagħmel logging sheet, u mbagħad il-logging sheet imma kit wasef. Editing qatt ma għamiltu? Editing ma floor manager għamiltu, production għamiltu, producer għamiltu, scriptwriter għamiltu, qudiem il-kamera feature presenter, you name it. U dibdi ta' 15? Ta' 18 ma mela kont taħdem xi ship handling jew xi ship logistics jew xi ħaġa. U mbagħad għamilt il-junior college u għad ħan iħud complete naqskor. Le, complete. Junior college, ġibt lej levels u għad mhux ħan idħol mal-ewwel l-università għad ma kellix xewqa tajjeb, imma isu it-trend hemm kien qed verament mur l-università. Għad ħan iħu il-break. Il-ġenituri ma kinux ma jafxuna xejn. Għax kon jiena meta ħana ma kienx ħafna flus. Sewa. Jifieri dik tgħinek ħafna. Taf kif onestament qed ngħidlek. Allura inti rid-dejja ma kienx ħafna flus għax konna ħafna nies qatt ma konna bil-ġuħ ta'. Imma ma nistax immur fuq miżn ngħidlu għandi bżonn computer ta'. Mela, ċempel. Ma konniex hekk, jekk rid computer ħadd loan u qatt tinħallsu bil-mod. U dejjem kont responsabbli tiegħi nnifsi jekk xtrajt l-ewwel karozza 550 euro, 550 lira Renault Campus. Kont xtrajta bil-mod jiena, taf kif? Ma kellhomx inkwit għax kienu jaf. Qatt ma kellkom inkwit finanzjarju? U le, kmajdlek qatt ma konna bil-ġuħ. Imma tipo bħalma jiġri. Kienet inkwitak meta kont żgħir? Isma' illum jgħidu di tal-linja tal-povertà, mhux qed ngħidlek li konnek, imma inti meta jekk jinqalalek xi ħaġa tiġi problema. Ġipu jien naf telqitlek il-washing machine, illum x'tagħmel? Tixtri oħra, fakit. Imma meta biex tixtri il-washing machine tissib problema kisritlek dik tipo sakemm kollox għaddej plain sailing għaddejjin, imma konna nsibu diffikultà taf kif, imma xorta kellu l-bajt. Kontu konna setta minn nies. Tmin tiħlu qed tifhem, mhux qed ngħidlek bombi u missieri. U dik inti tara xi ħaġa li tagħtek iktar motivazzjoni. Tagħtek il-fire, ġifieri mhux jinbiż. U minn meta kont tfal illi kont iddeċidejt li jisma' jiena ħajkoll il-flus? Jiena kont tat li nixtieq ikun differenti.
Tifhem? U qatt ma tipo mhux li tkun senjur. U hija mhux timpala li. Le, jiena dik dejjem li ma tinkwetax fuq il-flus. Eżatt. Jiena dak huwa Il-baseline tiegħek li ma jkollok xanzja ta' Jien dejjem ngħid daħal kontu. Le, dal-eżempju. Jekk taqa' u tkisser snienek. Issa. Affarijiet li jiġru. Irid ikolli biżejjed flus biex imur għand id-dentist u nsewwi snieni. Jew it-tifel jew hekk, jew dat ngħidu affarijiet mhux ta' martu hekk għax qaswert tissemmihom dak l-affarijiet ħadd ma jaf, tifhem. Imma hekk tipo daw it-tipo basic stuff dak huwa u kont dejjem ngħid li nixtieq nkun uħdem talija taf kif. Proset. U kont se tgħidli ħudek l-istess jekk bad tiksew. Ħuti jiena għall-grazzja talla kollha fil-qasam tagħhom kollha rnexxew taf kif għandi uħti kienet nurse, mbagħad saret nurse tal-ITU, nurse tal-SCBU, mbagħad psychologist, Hija Joseph huwa technician u għandu wkoll il-garax tiegħu bil-business tiegħu, mekkanik, it-tifel tiegħu laħaq mekkanik miegħu dak it-tip taf kif. U mbagħad għandek il-David kien fil-mistier tiegħu kien laħaq il-head of programs ta' net television. Qed tifhem? Mbagħad għandi ħija Ruben u ħija Benji tnejn għandhom aġenzija tal-proprjetà bejniethom. Ġifieri kollha kellna dik il-fajr, dik ix-xewqa, dik li xejn ma ġib xejn, allura inti tittaħdem għalija taf kif kollha kellkom din l-ambizzjoni. Kontu sitta tajt u kontu close bejnietkom l-aħwa. Aħna konna u għadna. Imma aħna dejjem aħna bħala aħna qegħdin 3 u 3. Tajjeb 3 kbar u 3 żgħar. Ġifieri uħti għandha il-bira konna ħajar ċekjajt, imma lej il-55s, 56s, 54s, ħaġa. Hija żgħira għandu 36, ġifieri uħti tiġi hija. Kiku kellna nagħmlu għabletajiet. Ma għedna 3 kbar 3 żgħar, dejjem nagħtu ħafna kas xulxin, provaw kemm jista' jkun inċemplu lil xulxin, taf kif mhux dejjem tkun as close as. Ma meta kontu tfal, ġifieri kontu diġà mifrudin fit-3 kbar u 3 żgħar u inti ma' żgħar. Ma' żgħar tipo jiena uħti u ħija għaxu fl-istess dar għal sentej. Tifhem għax imbagħad kien uħti żewġet. Sawa. U inti ma' minkon close? Ma' Benji hija żgħir. U ma' David, u ma' Joseph u Marutu ukoll, imma tipo David isu peress li mbagħad il-karriera tiegħi, David kien ikun il-kameraman tiegħi ġieli, tifhem mbagħad. U tħossok sejf għandek il-ħug? Mhux ħija stretta ħafna kien David, ġifieri ma tajjelix. Mhux titik il-preferenzi, imma preferenzi darba niftakar l-ommi tilla kemm hu kelb ir-rapportani. Qed li rapportaki qed li għax mortlu nofsi tard. U r-rapportani għalli, ekk kellek tkun fil-ħin fili, dak it-tip kien hija, kien jgħini ta' ma kellu l-bajtu. Jifiri, jgħamela maħatiħor, tipo il-ħin u ħin, tifhem? Nitħallika, dak it-tip, dik iż-żmien kien eżempju kien hemm żewġ kameras tal-production u żewġ kameras tal-news tal-production irridu jiservu l-istazzjon sħiħ. Illi jena naħli nofsija għax wasalt tard, it's not acceptable, taf kif? Muxek. Tfott il-katina, Muxek, għax mbatt jena għan sporġi b'nofsija, mbatt taħda, taf kif? U meta kontu tfal, xkontu tamlu minn Aħna kon iktar nista sajf, għax aħna konna morru villaġġatura San Pawl il-Bahar. Ġifina lekkat lek fil-bidu, jena il-ħamru ma tantx gawdejtu barra biex immur sal-mużew, mbatt affarijiet żgħar. Aħna kienu konna dak l-4 xhur tas-sajf hemmhekk kien jisfog, konna nidħlu d-dar. Konna nkunu dak in-naħat ta' bejt torri u s-siment, hemmhekk kien hemm 3 gangs. Kien hemm il-gang ta' Sirens, il-gang ta' Simenta, il-gang ta' ħdej l-iskola, kien hemm oħra tal-veċċa. U jisom, taf kej. Kontu ekkaw tikkompetu ma' xorxin b'xi mod, jew kontu qabdin ma' xorxin b'xi mod. Fi żmien ta' Sirens kienu iktar ta' Sirens kellhom in-nisa, kellhom ħafna iktar nisa. Għax dak iż-żmien water polo. Kont il-gang il-ħażina, mela żien. Kont ma' ta' Simenta kienu iktar cool, laqgħu kienu. Bata iktar ma bdejna nikbru, tibda tersaq lejn. Ħamuru sa' Sirens. U li għarrajt dawk u ejja, l-razzizmu kollu. Li kienu ħalwin, insomma, kien żmien dak huwa l-isbaħ żmien ta' tfulija tiegħi għaddejtu kollu f'San Pawl il-Bahar. First love, first kiss, taf kif, first major bad thing li tkun għamil, taf kif. X'kienet il-first major bad thing li għamil? Major. Mbagħad għaddejna minn fażi. Anzi, għatlek li kont kwiet.
Jissommi ħatnajd li ja Daniel. Għaxin tal-familja jgħidu li Daniel, mux Daniel. Xajdu lek? Daniel. Daniel. Mux Daniel, tal-familja ma undisclose. Imma u għek jgħidu li Daniel nħoda bi kbira u ma standrajtu. Konna mqarbin, konna ħafna, immaġina, tara massa ta' tfal ċejjin, jenna 20, 25, allura anka ġest niġu, kienet xaħġa, u għasna fl-istax ċivili najdu. Darba ġabruna. Preskritta. Darba ġabruna. U niftakar il-missieri ġabru li l-ħija, Ruben ta' qabli, għax ma ħija Ruben, għax għatlek ma konċ close ma ħija Ruben kien naqa kattejf, taf kif meta nħodlu l-ħwejjeċ, eżempju, jarani barra, jgħid qudiem in-nies kollha. Li dawk il-ħwejjeġ tiegħu. Bxil bist l-ġins l-iswed ta' diesel ta' fil-bestja, li jgħat ma sħabi, imma mbagħad meta kbirna sirni iktar close, taf kif il-gap darba ġidet ġaġela kbira, ma kbira ħafna. Ġidet ġlita kbira intu Ruben? Xuka konna natu tajjeb ta' boys. Bej l-aħwa. Ġidet ġaġela kbira minn dik li kissinna gwarda robba tal-kamra tagħna. U jisombat hemmhekk beda I gained his respect ta' kif. Dak it-tip, hemm kollok bżonna bejn l-aħwa li. F'xi punt dik titġi. Turi ħliena isma' m'għadniex it-tifel li tista' taqbad mirju tagħmel bija li trid, tifhem issa. Dejjem titġi settle dik. U hemmhekk ma hija żgħir le. Hija żgħir dejjem kon nieħu ħsieb u ntieħ il-ħwejjeġ isu dak li jagħmel li ħija ma rridx nagħmlu li hija żgħir, tifhem. Qatt ma kellek dal-konflitt ta' settling ta' power u hekk. Ma hija żgħir qatt ma ġġilied naħseb. Wow. Ma hija żgħir, ma Benji. Le, nasib maħuti. Le, ma Betty għat maġġilit, ma Big kon nġilet. Ma xkont taħdem maħħa naħseb, jew le, jew ta' żgħar. Le. Meta konna tfal, kienet taqbad miegħi, jiena ħabisni niżar minna. Tħalt fil-ħajja tagħha speċaj kienet il-protagonista tad-dar tagħna. U kollox kien iddur magħha, u mbagħad faċċajt jiena, u jien biex taxxa kelli bżonn xi 3 operations meta kont allura fsiet il-ħin kollu jduru bija u lila qisha kważi neżewa, u mbagħad sirt il-favorit tan-nanna. U allura biex ta' naħseb biex terġa' issibna equilibrium kienet tibbulijani. U naħseb għamilt l-ewwel qisu 8-9 snin boħti s-sawatni. U mux ma kienx s-sawatni bxieħdura ta' marxin. Le, sma ta' tfal. Per esempio, kienet tamel wahda li kienet taqlibni mal-art, ġil konna għamlu għadda tal-bizza meta naħseb dwarha, kien taqlibni mal-art. Mbagħad titfa' il-mħadda fuq wiċċek. U tkun ħatifgak. U ċajta. U dik ċajta. U vera taħseb li ħatmut, ġvinti kull darba taħseb li dan l-aħħar ta' ħajtek. U kun onest miegħek ma tkunx kalkulata li mhux ħejqodlok tajjeb. Għax tiġri. Ħanajdek jiena il-kattivi jiena hija Ruben għamilli, dak kien jiena kont nibża ħafna. Imma nibża mill-ghosts, mill-ispirti, jiena salhom il-ġurnata, eżempju, jiena tajdlix nara poltergeist, jew affarijiet bħal dawk li jinvolvu. Nemmen fihom, ġifieri? Nemmen fihom 100%. Nemmen imma u nibża minnhom anke bil-film. U affarijiet ta' possessions ta' xitan ma' qtali. Having said that anke affarijiet nibża minnhom, tipo tajdlix f'daw li tidher il-Madonna u hekk nibża wkoll minn hekk. Dejquni, mhux dejquni għażin, nibża minnhom hekk, tipo dejjem hekk, ma nafx għala. U eżempju konna naraw, u ma xorta nara kemm jien kelb, eżempju tal-clown konna naraħ xorta. Imma kont inkun nagħmel naf li ħanamel xar, ħana kenna il-kamra ta' sodda tagħna fuq naħa tad-dar. Il-kamra tal-banju waħda in-naħa l-oħra u timxi tiġri. U tarġa tmur niftakarni niġri biex imur nagħmel pipi nixal id-dawl u mbagħad nimmarka fejn l-bieb taf kif biex nitfi d-dawl u nerġa' mmur niġri. U hija kien jagħmel eżempju niftakara ċara darba rajna It tal-clown, tiftakara? U ta' Stephen King, u. Eżatt, u ta' It kienet isu kollox jibda dejjem tibda minn bużieqa. Tiġi l-bud. U daj, u jena kon norqot fuq tal-bank bed għamilt smien. Mela tani ċans norqot dak il-lejl. Imma biex tifhem kif ma stajx nsemmi u lek mal-ewwel li jinklows miegħu. Xorta, he scarred me. Tella li bużieqa. U inti bużieqa jekk titfa' torch ġo fija, id-dawl ma joħroġ minna, tixali u jibqa' ġo fija. Ġifri jiena immaġina jiena rieqet, għadni kemm nara It, taf kif, f'daqqa waħda nħossek. Imbuttatura bil-mod,
u dil-bużija. Ek, man, dak it-tip ta' twerwira, man, kien jagħmel. Għatnajlek. U reazzjoni tiegħek kien? Kon nibża, iktar nibża, nibża. Għadek tara xorta horror films jew. Le ma narax. Ġiri, issa laqas tal-limt li mandek xaqqas biss tippartieċ pas. Ma ġili ek kolli għabtit, ma nafx. Kolli għabtit xorta. U naqajna tijaj, imma. Kemmu moħxi u l-moħ? Istja vera. Dal-axħar rajt mux xorer imma ta' kien ma ek wieħed mux xorer imma minn daw daqxie tal-krudelta. Dawk ma jdejl unix tipo li kunem xi violenza. Dawk li imma meta jiġu spiriti, ghosts, possessions, u ek nitwerwer, u nibqa narom f'moħħi. U jina noħlom ħafna. Vedi temmen bid-dinja tal-ispirti? Jina nemmen. Ġifu nemmen falla, nemmen. Allora, ovvjament, ma jistax kollok waħda minn l-oħra, nemmen jena. Iba ma nafx, fil-sens, fil-reliġjon nisranija, ma sibx li jem spiriti u poltergeists u it. Jiena li it u li. Itzgur li le. Imma. Deuteronomija, kena jek temmen fl-afterlife, jow li. Sal-afterlife, jekemx post, li ma naħsibx li jem post, imma li huwa stat. Tajjeb, l-spiritu jibqa. Għettifem? Issa, u nemmen li jem spiriti mnikta, jem spiriti li mumiex jem mnikta, taf kif? Inħos, kelli xie esperienzi, jena? Nkun onest, kelli esperienzi li jek norjom lo kien ġiblek għajnek wara u d-nejk. Jena, close ħafna maħija, ma David, u David ma dux maħna li semmejt. Issa daw minn ma jemmenx, dejjem jgħajlek kombinazzjonijiet. Imba hemm kelma, ma naħsibx li ħanajda tajba, synchronicity naħseb, illi inti jiġru l-affarijiet biex iwaslulek messaġġ. Issa jena meta mitħija bdejt ninsib ħafna rix. Rix abjad, rix fuq ġewwa tad-dar, darba fuq ġewwa tad-dar sibt ħafna rix orange. Illi jena il-mara tiegħi jiffissata u tibża minn kull tip tensett. Id-dar tagħna ma ninfetaħ imkien. Ġifieri mhux ħaħallu tieqa miftuħa, qed tifhem? Imma fuq ġewwa nsibdaw, taf x'qed ngħidlek. Darba dik x'inhi relazzjoni bejn ir-rix? It is ek tfittex fuqha illi biex jaddulek messaġġ li they are there are present ikun hemm rix li mhux tas-soltu, rix coins dawk it-tip ta' affarijiet. Ftit ilu xorta darba naf li forse tgħid li it's funny, ma jiena nkun naf li meta hu sinjal u meta hu ġast hemm rix għax kien hemm għaddejja ħamija ma qis, tafi? Ftit ilu jiena għandi d-dar għandi barra għandi ġnien. Kien hemm spider taf li ġieli tħalli naqbuta imma meta taqbes minn post għal post tħalli isa xlifa waħda. U jiena bejn il-barbecue u siġra partikolari li għandi kelli rixa suspended fl-arja. Umbat tipo fil-bot bejt l-mara għajtila fjo, tara dir-rixa men. Umbat li kienet rixa bajda suspended fuq xlifa waħda ta' spider ta' għajli. Jista' jkun li l-spider qabes minn imma jista' jkun jeżempju jiena meta kont ħażin ħafna. Jiena dejjem minn kont għaddej depression ħażina ħafna. Kont dejjem il-ħen kollu nara iż-żewġ numri 22. Illa meta tfittex fuqhom tgħidli jista' jkun li qed ngħid ħmerija wkoll. U ma angel numbers, taf kif li jgħidu l angel numbers. Angel numbers, 22, taf kif? Again, jista' jkun li kollox mill-moħħ imma l-iktar waħda impressjonanti li ġrat li. Meta kien ħajkonna il-Max, it-tifel tan-nofs, nistgħu ngħidu. Konna qegħdin tabib, taf li inti jibda l-ultrasound u jħodlok ir-ritratti u meta jkollhem wieħed bil-baby qiegħed eżatt bil-pożizzjoni li tixtieq inti jew li jixtiequ joħodlok ritratt. U meta ta' ritratti. Eżempju l-ewwel set tajjeb, it-tieni set tajjeb u t-tielet set. Meta taraħ kif suppost jidher ma kellu l-ebda sembjanza ta' baby jew ta' dak li konna qed naraw. U ta' il-mara da għajtu hekk, tilostja. Tila da, eżatt. Isa kettara taf li meta tara negattiva. Taf kif meta l-liżar ta' Kristu meta jibdew jaraw b'dik istrument.
issa qed tara negattiva tas-santa tal-mewt ta' ħija. U meta tagħmel wieħed fejn ieħor fil-mobile għandi jista' jkun tgħidli again qed timmaġina. Isek bl-istess positions bl-għajnej fejn qegħdin għajnej. U jiena kont ngħid b'daw l-affarijiet il-persuna partikolari. Tkellmu l-ħuk jew. Taf x'qed ngħidlek ġifieri. Eżatt naf x'qed tgħidli. Dejjem meta nitlob dejjem ngħid tipo taf kif David u bissa l-ġurnata tal-kunjatu Fredu. Palessek tara kellem il-kunjatu ma nafx taf kif. Biex inti tlift il-kunjatu reċentament ukoll. Ħejja li tliftu 10 snin. Mhux qed ngħidlek li m'għadux naħseb fih. Kunjatu tliftu fis-26 ta' Novembru kien bnedem importanti ħafna. Kull filgħodu għamna ritratt. U mbagħad għandna flok tiegħu u kien ħalla l-mobile u ċappetta ġifieri u konna minnihom hekk għal-bidu biex anka tfal, għax tfal kienet xogg kbir, u kunjatu kien preżenti kull-jum dejjem f'ħajjedna. U ħallejna isu corners ta' kemm isu taf kif, u kif imbagħad il-mara ħasbet li it is enough time nistgħu nneħħu it-tfal Alla ma. Fejn l-flok, fejn il-brazzuletta, fejn il-mobile, u kellha taċċa toħroġhom hemm. U l-frod qabel ma mmur hekk, qabel ma mmur għal-mission, il-bon Ġofriet. Kif għanna l-lum, taf kif, nħossu li kun f'mijaj fħajt, taf kif, nħossi il-prezenza. U meta kien prezenti f'ħajtkom kull-jum, x'tib ta' prezenza kien, x'wol kellu f'ħajtu? Fredu dejjem kien, aħna għammu missieri joqodu il-ħamrun, un bat il-lum ġarta joqodu San Pawl il-Bahar. Fredu, noqodu rib ta' xulxin, tajjeb, biex zabbuġa minna sena u nofs noqdu għandhom fi żmien il-Covid u kol. Kien jiġi dejjem ġifi anke meta għamilt id-dar il-ġdida tiegħi. Immaġin għamel sentej kull-jum imur mal-ħaddima hawn, sentej. Fil-Covid, sa nista' ngħidha, x-restrizzjonijiet. Ma kien hemm ġurnata li ma kienux id-dar magħna, taf kif l-ewwel dejjem taf kif dejjem preżent. It-tnejn isajrinna. Jinnaf ikun hemm qadja jagħmililek, jiġi d-dar, dejjem l-istess u dejjem ngħid miegħu l-istess. Għax kien iħobb joqgħod flok joqgħod bil-qiegħda anke malajt joqgħod għal kubtejh u taf kif kien iħobb hawn nies iħobbu friħet u minn hemm le orajt tip. Kif immaġina qegħdin fuq is-sufan. Taf kif flok jintefa' bil-qiegħda jew taf kif poġġi bil-qiegħda mal-art u tintefa' hekk. U kien naħseb tant ħadem għal kubtejh tipo ma għax ma strudaxxa kien u jwaħħalik ċejja u hekk. Lid-dara hekk. Hekk, dara hekk. U jiena qas noqgħod għal kubtejja. Fuq xiex kont titkellem miegħu. Kollox. Kien saqsik hekk fuq kif ser xogħol, kif ser. Li inti taġġel anke l-kunjata. Inti taġġel wis Madonna, xi fimni. Naħseb inti bidem bħali. Għall-speed ta' normal people, jiena meta jarawni nies supersonic taf kif ma jistgħux. Dak huwa naħseb il-vantaġġ tagħna. U żvantaġġ ukoll tajjeb. Iż-vantaġġ li tgħix magħna naħseb għax jekk tiġina idea f'daqqa waħda diġà qed nagħmluha u ħadd ieħor qasjaf li ħadna d-deċiżjoni li ħanagħmlu dik l-idea. Ma tiġa tkun il-motion il-ħaġa. Tipo l-mara tgħidli tipo jiena dnijaw. U inti diġà il-mara tiegħi ma pjuttost ġifieri ukoll hija self-starting ħafna tħobb tagħmel l-affarijiet daqsi ġifieri. Imma ġieli mbagħad nasib l-ikbar problema li jiena nidħol fid-dinja tiegħi. Ġifieri jekk iddeċidejt li nafħal nagħmel dokumentarju, pereżempju, kif bdejt naħseb ħanagħmel dokumentarju f'moħħi ġabeda qed jinħadem u l-bqija tad-dinja ta' madwar tibda tiċkien u issa naħseb biss fuq id-dokumentarju u jibdew ikellmuni n-nies u mhux qed nagħti kasu ma mhux għax mhux qed nagħti kasu il-bandwidth hemmhekk qiegħda kollha investejt jekk għandi fiber, il-fiber mqabbad kollu biss ma dak u poġġejt bil-qiegħda u bdejt li il-mara tajt tagħmel ħajjitna iktar eċitanti u iktar avventuri u dawn l-affarijiet. Però ovvjament ħadd ma joħgos jgħidlek xi ħaġa seba' darbiet u inti isek li blat. U xi ħaġa oħra ma nafx hekk tħossix. Meta dil ħaġa tkun pjanajt tiġik tajba, tajjeb. Imma ġili tagħmel a massive thing u tkun focus just fuq dik il-ħaġa u tmur lek ħażin. Jiġila ħażin ħafna. Kienet hekk l-esperjenza li ħaletek toma qarsa. Aħna avventurajna diversi mass events. Tajjeb, u daw with mass events it is always a gamble. Taf kif?
tista' tiġik tajba, tista' tiġik ħażina. U daw x'joħdulek jieħdulek ħafna enerġija. Yeah. Aħna jiena Sander u t-tim li imdawwar magħna kollha kemm aħna ma nafux namlu a half-baked thing, jew all in jew xej, taf kif. Tipo jiena kien hemm event partikolari mhux qed insemmi għax hemm ċertu beef għadu ħaj. Għadu għaddej fil-qrati, u hekk jew għadu ħaj bejnietkom. Le, għadu bl-avukati s'issa. Għadu blitri. Le, għadu blitri. Tipo jena jien maħruq biex xemxet narma taf kif dam. We're all in, mbagħad għadni maħmuċ nilbes qmis immur nippreżenta fuq il-pet taf kif dak it-tip, mbagħad ġej viżit ta' politiku biex iduru ndawru fl-istess ħin mort ta' date cable, fl-istess ħin qed niġġieled qed tifhem dak it-tip ta' u n-nies u llum il-ġurnata ġifieri l-ħal qajt miegħek kien minn il-miliet konna taf kif. Hemmhekk kont kienu qed jiġru ħafna affarijiet ġo moħħi u ġo ħajti, taf kif. Li kont qiesni qed nipprova niddeċiedi x'ħan nagħmel bil-kumplament ta' ħajti. Tajjeb, hemmhekk dak tipo kif rajtek isobgħod nikkelmek, għax kelli bżonn nitkellem xi ħadd taf kif. Konna tnejn kellna bżonn nipparlaw dak il-ħin. Vera ħadd gost li rajtek. U mal-ewwel qed tista' kif qatt m'għamilt podcast miegħek Madonna. Insomma, jiġi punt. Imma ndunajt li qed ukoll li inti kont qiegħed isu f'salib it-toroq isu. Eżatt. Kont inħares. U dik il-ħaġa effettwatni ħafna. Wara li met il-kunjatu, tajjeb, aħna l-Fredu vera gawdejnija, minn wara l-tira. Tajjeb, inti bniedem. Waqt ix-xogħol. Ġieli nisimgħek lilek tkun għajjen minn. Tmur id-dar, tipprova tagħmel il-kontribut tiegħek, xorta imma tkun għajjen, meta jtira. Il-fokus tiegħu daret kollha fuqna, kind of. Ġifieri, aħna gawdejnieh realistikament 9 snin. Naqren qasax ma tekim marit, ma xadnajlek li ma gawdejnieh, ma kienieċ. Ġifieri jiena għandi ċans issa f'ħajti illi mhux qed ngħidlek nieqaf naħdem, imma li naqas drastikament ix-xogħol biex il-verità ix-xogħol x'inhi. Ix-xogħol qiegħed hemmhekk biex inti tgħix il-ħajja. Mhux hekk. Issa hija komplessa ħafna li dik il-mistoqsija. Meta nara pereżempju anke partikolarment ix-xogħol li nagħmlu aħna, għax ix-xogħol nagħmlu aħna huwa sabiħ. Fis-sens tuħu gost tagħmlu wkoll. Jiġi punt, ma nafx tiġrilekx. Jiena ta' sajf għandi l-ġnien, u ġnien inħobb nħuħsiebu. U bda jgħaddi żmien. U tant kelli x'nagħmel illi beda jmut li kollox. Maġġi f'dak il-punt, mela jiena ħdimt, għandi d-dar, għandi dal-ġnien, bla bla, bla bla, u laqgħet għandi ċans biex ngawdihom. Issa dak huwa affarijiet materjali, kind of għax il-pjanta mhumiex materjali. Imma aħseb wara kif iħossuhom il-mara u t-tfal ukoll. Jew kif ħanħossuna aħna meta nħarsu lura u tajt. Le, dik hija konsiderazzjoni li nagħmel kuljum jien ġifieri li din il-ġurnata ma' tfal ma tajtix it-tfal, tajta x-xogħol. Ja dik hekk, eżatt. Mela, tfajta fil-miżin u ddeċidejt xogħol, deċidejt xogħol. Mela, l-ewwel net tibda tara kif ħarnexek biex tibbilanċja u issa t-tifel għandha 9. Tifel 9 u t-tifel għandu 16. Issa, jiena t-tifel il-kbir għandu 18. Tan-nofs għandu 8 u żgħir għandha 4. Issa, realistikament li għaxt ma' t-tifel ta' 16 wara 10, 11, 12 more or less tibda titlifhom, mhux qed ngħidlek titlifhom taf kif jaħerbulek. Le, tiegħi bil-kontra, tiegħi mela t-tlieta kont qed niffilmja l-każin u domna niffilmjaw. It-tifel għax għandi stepson bħalek. Sewwa li huwa l-aqwa ħaġa li qatt tani xi ħadd apparti t-tifla kien dal-ostja stepson. Issa din nitkellmu fuqha. Ma l-ewwel nkun se naqbad nibki bro. So, u nasal id-dar u nsibu qed jistennini għax ma kien ilu marani xi 5 ijiem. Kif morna? Insomma, bro, kienet gwerra tlinet li tal-li għad, kienet gwerra, kienna l-lowin, insomma, mela, fidik. Kienna l-lowin bonniċ, insomma, fuq il-kultura u għas-settur tijaj, allura kienet naqrektar close to home. Min jaf. Insomma, imma spiex l-ansjeta, mux ansjeta, spiex dik l-adrenalina kolla kif xajt lilu,
U poġġejna fil-ċina, da għanna baqa mek, insomma, nofsija, laqwa l-Irani, nofsija, sta għandu 16. Issa meta niġi lura d-dar f'ħin normali, jekk is-6 nofs, il-mara tajlik, nasal id-dar jekk jeħel miegħi fiżikament. Mhux qed ma rridx infi hemmhekk għax illum il-ġurnata nkun onest ma ċed ma tifel kbir. So għaddejna minn fażijiet. Issa dal-aħħar snin reġa' isu Jiġi fitxek. reġa' ġi fitx, mhux li l-biss, reġa' ġi ifittxna, taf kif il-familja. Ovvjament tgħaddi Xieħob iżdej. il-kbir. Jena u fiħda s-sekka xorta z-zarnajlu. Ifhem bħalissa qiegħed jistudja l-ACCA u hekk ukoll ġifieri. Accounts, eżatt. Jħobb il-ġim, qed jibda l-lessons tal-karozza, taf kif, jħobb ħafna joħroġ, taf kif. Imma l-għet ngħidlek jiena, hemm ammont ta' snin il-tfal jiddependu minnek. Taf kif? U sabiħ dak iż-żmien. Issa mbagħad jiġi punt. Jiena kien hemm punt ċed. Bada ngħidlu ċed, ħansifru ħammorru Dominican Republic. Wow. Le ta' ħanibqa' Malta, biex nitlef li sara Malta mal sħabi. It-tfal il-Meksu l-Kara. Ħammorru hemm ġejjin miegħi. Almenu żgur dil-kolla dejja tu jgawduha miegħi u jiena ngawdiha magħhom. Ġifieri qed ngħid, daw is-snin li għandna fin-nofs huma limitati. Taf kif? Issa mbagħad ħeġi żmien li ħatibda inti tikpi mor holiday flimkien, please, tal-familja. Ġifieri jekk għandi ċans, mhux da xogħol nħobbu, da xogħol huwa ħajti, da xogħol qiegħed fil-vini tagħna taf kif għatlek il-bira kelli proposta ma ħadix dal-lejn bil-kemm stajt norqod sakemm illum biddilt il-proposta tajtilu u managed to Sibtu soluzzjoni u ġiet ħafna aħjar għalija kemm finanzjarjament, kemm f'ammont ta' xogħol, eċetera, eċetera. Imma tibqa' isu għandek Rubik's Cube, taf kif nibqa' nilabbija sakemm isolvi. U dak jiena nħobb nagħmel anke jiena nħobb ma ħatajt li miġnun, jiena nħobb nagħmel ix-schedule tal-filming tal-series. Dik li kien tipputini script u noqgħod nieħu pjaċir nagħmel nara l-Excel tifforma, nara l-availability sul-locations. Ġifieri dik għalkemm kelli qabad nilħak. kelli aħna at one point issa spiċċajna 20 full-timer. Nagħmilha jien xorta dik għax il-gost tiegħi li mhix ħaġa komplikata. Allora kont ġejt f'dal punt. Ħatibda sena ġdida. Jannar. Nagħmel dik u l-Ġulju kont qed ngħidlu wkoll. F'Settembru mort holiday. U għamilt nofsa ferħan. U nofsa ndejja ħafna għax kont ġej lura. U f'Settembru taf inti, Settembru ikun ix-xahar ta' qabel ma nibdew Ottubru. Allura Settembru jiena nies ngħidulhom isu Diċembru. Isu ħajibda il-kbir, kif il-kbir ġej issa, mhux għaddu ġej issa. U Madonna issa nibda bil-kemm dak. U għamilt sibtep għaskonna fl-eżist, għamilt countdown app. U ġibta countdown app. U ktibt l-data. F'Ġenwari konna ħarġu morru holiday, għax tipo, jena nħoss nipremja l-nifsi, dejjem meta nkunu nistaw. Ngħid immur 4 ijiem il-bot biex ma jismani, jarani, u konna holiday oħra 4th January. U għatina fil-4th January, something has to change. Iżda ma konċ naf xini, ma konċ naf x'ħan għamel. U id-destin kien hemm minnu għax ritjien, kien hemm minnu għax sforzajtu jien, u kien hemm minnu għax actually ġara waħdu. Ġi kollox kien. X'kienet idejek? Il-pis ta' ħafna nies fuqi, taf kif inti. Ikollok ħafna impjegati, ġifieri. Jiena ma ħares lehom bħala impjegat, bħala dak ir-raġel għandu familja wara. U inti responsabbli għalih u qed jafdak bil-ħin tiegħu dawn huma. Letteralment titkellem għażin biex tgħid, dejjem bit-toqba ta' sormok diħlaw ħierġa. Mhux vera imma biex ikollok biżejjed għax ikun hemm żminijiet li tiġi il-flus jiġu. Ikun hemm żminijiet li titmur tiġri warahom u tfittxhom u tiġborhom għax di oħra. Mhux kemm tagħlaq flus. Mhux ovvjament. Kemm iħallsuk in-nies. U tiġġieled u Ġieli kien hemm xi ħadd li ma ħallsek. Inti qed tiċċajta Inti qed tiċċajta għax tipo tfajta random. La ġini ħsieb biex ikun naf jekk xul kulħadd tiġri di. Il-ħen kollu, tiġri mhux imma jiena mbagħad ma' żmien għamilt set ta' regoli li jiena kelli sejl għad għandi sales team, imma issa bdejna naqsu bil-mod. Taf kif għax ovvjament il-pjan tagħna huwa
li tnaqqas bil-mod biex tiffejsja dejjem u tiġi dejjem operation iżgħar, taf kif sfortunatament il-ħaddiema kienu dawk ukoll li għamluna fejn għamluna l-lum il-ġurnata. Imma hemm ċertu setta regoli li naħseb japprillaw lil kulħadd. Jekk m'għandux il-klient flus għad-deposit, mela ħajkollok l-inkwiet. Ġifieri jekk l-ewwel pagament ġi bin-nejk, 99% it-tieni ħajġi bin-nejk. Taf kif? Ġifieri illum kellem meeting ma' klient, ma l-ewwel waħda qal li għaluna fil-ġimgħa ħanħares deposit ma tistax tħallas mhux tmur tixxi karozzi tgħidlu ma ħantik id-deposit fuq deposit kelbu taf kif. Ponti għana dejjem niprofaw li kollok sormok motti, tipo isma, mela, bid-deposit ħat ikkaverja l-filming, un-bat l-airtime tal-ġej kaverja b'dik, taf kif biex inti dejjem. Ekku. Jena darba, fuq kemm li bek, għarrasib dal-podcast, darba kien hemm wieħed li beda jiġi bid-nejk biex ħallas, eventualment ħallasni, ġifieri wkoll. Imma tnej? Illusti għax fakkarni. Xbaj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejna l-Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Aħna kellna bżonn massività ammonti kbir ta' klijenti biex nilħu, għetna ġenajlek, aħna kbirna ħafna. Allura inti tibda tmur fuq nies li Ma tistax tikkwalifikhom daqshekk minn qabel. Tipo li ngħidlek jiena inti l-sponsors tiegħek nismagħhom 99.9% tafhom on a personal level inti kważi, mhux hekk. Le dak huwa l-iktar ħaġa li toġobni fuq minn il-ħadd kummerċali li m'għandix bżonn ħafna sponsors. Jiena dejjem ikolli isu jien niċċaqla sorry. U naħseb jien tiċċaqla iktar jiġifieri jekk qed tinduna assenjaw ruhom, dak qed tiċċaqla l-kamera tiegħek u żejt tiċċaqla tiegħek. Ma dwanna hekk ngħidlek iktar ħa niċċaqla. Għax jiena niċċaqla. Imma aħna dak li għandna aħna forsi qegħdin tużana sponsors qed giving go taf kif. Allura nkun naf li nkun naf tal-marketing is-CEOs, ġifieri. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Meta mmur jiena għas-sejl li sa naf li ma toċ peċċeri ma Jordan Sheikh f'da xogħol taf kif. Aħħar darba li klient għatlu aħna issa ta' mezzeta. Għalli ta' mezzeta. Għatlu, mela ta' mezzeta, ġuħana taf kif. Nostriq. M'għandniex żgħażagħ. Meta mmur jiena tessessjaħ. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gazin irina inqas xadini u iktar nenni. Għalek, kull narda ġimma falaxija fejn id-dibattu minn kollox. Rejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ksir, wassan naqreb li l-verita. Il-każin kull nhar ta' ġimgħa flaxija fid-29 fuq Talkies. Jiena ġarment li nagħmel peress li issa li mmexxi il-business tiegħi ammont ta' snin. Biex nibda nsaqsih, naqra fuq il-business tiegħu. Tipo kif sejr minn fejn ġib il-klijenti, kif jagħmel il-marketing, kif qed jirraġuna speċjali għandux tipo l-objectives għal dis-sena x'inhuma u jekk tibda jibdew Ħadd ma jgħidlek jiena m'għandux bżonn reklami ta' għax iż-żoppa jgħid li nagħmel taf kif. Qed tifhem. Jekk m'għandi bżonn reklami naħseb qatt ma smajta. Ħajnek meta kont nismaħħa. Żmien ilu, meta kont jiena bdejt nagħmel dat tip ta' sales, meta kont inbih reklami ta' Xi drama? deċeduti. Emma għalek, xi drama. U inti ċempel cold calling, u dak iż-żmien taqbad għandna l-yellow pages u ċempel. Hello, John Manlija minn deċeduti. U mela ssib, m'għandix bżonn. Le, tmur face to face. Jo jgħidlek m'għandix bżonn reklama, ma x'tibni nagħmel menna biex parkajt. Ġejtat. Imbagħad Bikun irid iltaqa' ma' Daniel dak. le, ma jiena ngħidlu ta' jiena Mhux ovvja. Le, Il-ħin tiegħek. ġifieri meta jixxitjani nixxitjaħ lura bla problemi mbagħad tifhem. Le, taf kif bejn kompass tas xi kultant taf kif torih li ma tistax ħallih jerfsek. Mhux ovvja. Tax-xogħol taf kif.
Nittama li jattoġobkom il-konversazzjoni tiegħi ta' Daniel, qabel ma nkomplu nixtieq nirringrazzja il-numru ta' sponsors li jagħmlu dan il-podcast possibbli, dawn huma ħbib tagħna tal-Browns, partikolarment bis-servizz tal-Gut Health, grazzi lil Kutriko, ESS, Maypole, SMS Mondial u Norwegian Cruise Liners, grazzi wkoll lil Alberta, Garmin u wellbees.mt, personalfinancetool.com, kif ukoll il-Business Labs. Ħan komplu jien u Daniel Kirkop. Xterba minna ta' deċeduti City tijak. Kintakom. Alright, Kintakom, kontu toħdu xsebu intom. Ma dak fi żmien idżu, ġaħna dak jisu 3 tiras. Tnej. Issa ħanibdew it-tielet. Ta' dżu, ta' Danusan u issa kalajrit il-ġdida. Fi żmien idżu, tant konna kind of gbirna l-istess. Illa ma kienx għadu jagħmel sens u dak naħseb dak huwa wieħed kieku kelli nagħti advice lil min qed jagħmel business. U da qalu li xi ħadd ieħor, tipo da kien qal li hekk biex ngħidilek bil-metafora xejdu. Tipo l-business huwa qatt tusħelu, l-ewwel tibda tiggustah, u mbagħad tibda titimaw, u mbagħad tibda jikber, u mbagħad jiġi tigra, u mbagħad jiġi jul, u jekk tibqa' titimaw jiġi punt li jekk ma titimawx biżdejjed jikloku. U din esperjenzajta darba u darbtej. Taf kif? Għaliex? Għax inti tidħol fil-vizzju. Is-City Theatre. Esma, qed nagħmlu shows kollha għax ma jkollux it-teatru tagħna. Vera. Tiġi tibda minn affarijiet żgħar. Esma, siġġiet qed nikrihom kull darba. Mhux nixxihom. Eċ tres siġġijiet. Sound system, mux tixija, eċ sound system. U tibqa sejjerek, kameraman, taf kemm qed jiġini freelance kameraman. 1700 fix-xahar. Daħlu u kolli 40 sija fil-ġimgħa ta' il-designer, u tibqa sejjerek. U mbagħad tintuna f'daqqa il-Madonna Santa. Kemm taf kemm għandi fix-xahar il-ħanżira bħala taf kif. U s-settier kien wieħed ma kien żbalja, għax aħna konna minn żmien konna nagħmlu 5-6 shows fis-sena tagħna biss. Tajjeb fi żmien. U kemm il-lejl kontu tagħmlu kull show? Multiple 12. Ġifieri ma kontx jiena llum il-ġurnata nagħmlu jiena u Sander nagħmlu show ta' March, isu żmien tagħna taf kif li show ta' March u mbagħad dal-aħħar sentej tlieta żidna show ta' October. October and March, tajjeb. U namlu multiple nights fil-ħar set ta' shows li għamilna f'Ottubru li għandha minna 15 il-lejl, which is very good, taf kif. Għallum il-ġurnata, għax teatru ta' dak-izmi ta' dil-ġurnata ma' differenti, l-lum ħafna affarijiet, ma' taw ħafna affarijiet li jkunu kważi full sponsor, ħafna affarijiet b'xej, taf kif fil-sajf tagħmel x'tagħmel għal xejn tagħmlu, jekk ma tkunx b'xej. Diffiċli ħafna taf kif, għalmenu fil-qasam tagħna. Le, fil-qosma kollha, le jgħidu li l-ħarġa kont nitkellem ma' DJs li kienu jorganizzaw lil-jieli. Tant issa hemm il-jieli li huma sponsor allura jista' jaffordjaw tuhom b'xejn li ma jistgħu jikkompetu, allura jispiċċaw speċ ta' Ġifieri u jiena naqta limitati ħafna. Ma li tagħmlu 15 il-lejl tajjeb. Ħafna, mela. Ħafna. Inti x'tarak l-iktar bħala imprenditur, bħala kittieb, nasib Sander u aktar il-kittieb minnek. Istra, di mistoqsija li l-istaqsi li l-nifsi. U ma tipo entertainer, ħana jlek għal raġuni, għax ma nħosnix laqwa tur ta' dinja, ma nħosnix laqwa prezentatur ta' dinja, ma taf xetnaj, ta' dinja, ma naħseb nektija naf. U prezenta naf, taf kif, naħseb l-iktar ħaġa li f'kollox, mbagħad bħala imprenditur naħseb jiena l-ikbar suċċess li nqis li għamilna aħna. Sewa. Qabdu xena tal-komedi. Qabel id-żu. Tajjeb, ma nafx, tipo, qabel id-żu kien hemm bla commission, qabel kien bla condition, kien bla commission. Dak hekk kien. U dak kien l-università. Dak kien isir. Correct me if I'm wrong, imma safina fina I'm not. Kien isir mill-lapa tal-żazzat tal-Partit Nazzjonalista. Ġifieri, realistikament, it was
satira tal-partit. Tipo, xaħġa tal-parti ġifiri, hemm organizzazzjoni b'saħħitha. Ġifiri, dak kien il-komedi. Narġanajt. Tajt live comedy shows. Live comedy shows. U dik kienet il-kbira. U mbagħad ma nafx kien ġara u minn bla commission ġiet bla condition u kompleta d-dejja. Imma il-sisien kienu ġejjin minn xi ħaġa b'saħħitha. Mbagħad bidlu l-isem u baqgħu għaddejjin bl-istess formula imma baqgħu għaddejjin. Naħseb jiena l-istess korrekt mi jivajmlok. Qabel dak iż-żmien, naħseb il-tentattivi tal-komedi l-kbar, ma nafx taf kif li niftakar jiena. Li kollhom brand u jibqgħu Kienet aħna jew maħniex. Aħna jew maħniex. Ġifieri ara x'geb ta' żmien hemm. Jekk tmur qabel dak, kien hemm iż-żmien ta' Charles Steak, tal-Commanders, ġifieri nemmen. Kien hemm vakum mbagħad. Kien hemm żmien fejn anka n-nis fit-teatru ħana, konna redna nrawmuhom, tipo tajlu trawimhom xi ġifieri. Kien hemm żmien li jekk tajt, ġifieri mhux qed ngħidlek aħna ndaħqu billi ngħidu sorm, imma meta kont tajt sorm, kien hekk ikollok isem xokk. Issa jiena nerġa' ngħidlek, jiena lija mhijiex arti illi tagħmel 20 punchline, zob, sorm, taf kif, mhijiex arti. When it's needed and it's good. Taf kif? Taf bħal meta intefgħu jagħmlu serjes, isbiklem ħażin. Hemm minnhom illi fil-ħajja normali aħna nitkellmu ħażin taf kif. Imma jekk il-ħin kollu tibda taraħ illi qed jisforza biex jgħidu. Għax m'għandux punchline fil-verità. Anka fil-serji, qatt ma rajthom is-serji tal-Madonna il-ħin kollu. Ġifieri jiena nemmen illi meta ġejna aħna, id-żu bdiet, dak konna nagħmlu Zinners l-istess, wara li ntqajna n-net, kien nagħmlu Zinners, konna programm konna nagħmlu jiena, kien jagħmluh propja Sander, Owen, Tony u jiena kont nektija biss dal-programm. U mbagħad Tony spiċċajna producers u acting jiena Sander u Owen. U mbagħad biex nirringrazzjaw in-nies tal-li segwewna, konna minna production u għadna li tibda biz-z għax kien jismu Zinners. Allora ridna nżommu l-istess kind of tipa biex ngħidu Zinners Zu. Kod. U mbagħad għandna Zu comes to town. Konna minn il-Busket Roadhouse fi żmien. Għamilna najt, imbela jek, bum, imbela, idlallu, men. Bata da niprofaw ieħor, kien f'November, dak kien Oktober, xaħġek, jew September, November, bum, imbela, 2 nights, bum. U da x'kienu sketch shows? Isom il-bidu tal-comedy shows tagħna, jiena niftakar l-ewwel linja tiegħi fix-show. Għadni niftakara, ma nafxu kif nkella fej, bla kontroll bħal mu għaddejn f'dal pajjiż kif ma taħġek taf kif, mbagħad kienet kelli issu xi ħaġa u jixalli tixalli d-duda kienet dak iż-żmien taf kif kelli bozza. Kien isu clairvoyant li ċaħġek insejt, imma niftakara l-linja niftakara. Mbagħad ridna post ikbar. Ġifieri jekk bit-evolvi imma qed very fast pace, tankina u qaċ għalija. U morna għandi kull. U hija xi ħaġa li tuħgost tagħmel? Li toħroġ qudiem l-udjenza? Onur kbira li Ġifieri jiena kelli xi ngħid ma' nies li ġieli ħadmu miegħi fuq il-park għax joħorġu jgħidu f'fanna show. Tipo jiena meta jkolli show sallum il-ġurnata tajjeb eluf ma jenajt mijiet għamil show dajna naħseb mhux naħseb żgur mijiet teluf ġew jarawna lilna. Nibda ngħid bħalissa daw in-nies qed jinħaslu, qed iwasslu tfal għand in-nanna. Qed jitilqu mid-dar jmorru fit-trafik jipparkjaw jiġu hawnhekk biex ħalsu l-flus. Ara xonur ta' biex ħalsu l-flus. Ġifi daw se taw imorru jaraw film. Għax hemm Brad Pitt fih. Tifhem? Imma daw ħalsu l-flus biex jipoġġu bil-qiegħda u jiġu jaraw lili fuq il-park. X'unur iktar minn da? Tipo laqqas tajt it's a free gig. Daw ħalsu l-flus, good money. U l-lum il-ġurnata iktar il-ħin naħseb mill-li l-flus. Kollox. Kollox. Sagrifiċċju li kif qed tajt. Kollox, u tipo tipprepara tagħmel l-arranġamenti man-nanna biex jiġu tfal. Mhux ċajta ta' wis probabbli mbagħad ħanoħroġ ngħidu isma' ħajqordu għandek ħalli mbagħad nibqgħu ħerġin għax mbagħad wara jibqgħu jitkellmu jibdew illallu man. It's such an honor li tkun fuq palk u kif toħroġ fuq il-palk għandek ma ġifieri gratitudni kbira għandek inti għal ma jistax ma jkun. Kull darba jkollok show. U eċitament? L-eċitament ikun fl-ewwel show jena. Biex nara jekk ħajaħdimx. U jena eblaħ taf dawn l-affarijiet. Jien nibda ngħid in-nies il-kru hemm nies sold out man imma
ġew, waslu. Madonna, ma nisa tifhem. Faċċaw jew darlhom fl-aħħar. Jon kella ġili eżempju kollok xi sitta ma ġewx, Madonna x'ġara, iċċekka jekk beħħinhom, kun naf li beħħinhom, kieku ma naraqiex innaj. X'ġaralhom? Jekk isma' jekk hemm sitta fuq quddiem niqsin, ġib xi ħadd minn wara, ħalli jimlew is-sitta ta' quddiem biex ma narahom. Kollok l-adrenalina għall-ewwel darba. Le, l-adrenalina kollok dejjem. Dejjem kollok. Imma l-eċċitament dik li taħra taħtek kind of fuq il-park, mhux vera taħtek. Tkun għall-ewwel wieħed għax ma tkunx ċert ikku xa jaħdem, ħalli għalli l-lum il-ġurnata nafu xa jaħdem, more or less. Ma xorta hekk tkun tittisma' l-ewwel U bej lejl u oħra terranġaw affarijiet. Ġili naqtaw sketchi sħaħ, jew nżidu, jew nbidlu, jew. Tbidlu diffiċli jessi. Li taqta faċli, di mhux se nerġgħu nagħmluha, all right. Imma biex tbiddel iġrid titbej illum u għadha terġgħu tiltaqgħu għal Naw Sander għandna tant nafu 25 sena, ma nafx hawn Malta jekk anke internationally biex tagħmel 25 years working with someone, tant nafu l-xulxina u Sander, ħanajdlek x'tip. Meta konna nagħmlu l-sketches ta' Xarabank, konna nikdbuhom, japprovhom Peppi, ġili japprovhom Peppi, tafu l-Peppi, ġimgħa fis-sitta, taf kif. Umbagħad tkun tipo għandna konniex nippjanaw ir-rehearsal, umbagħad sakemm qegħdin fil-karozza naqrawh, nadduh, jagħmluna l-makeup u noħorġu nagħmluha live daqshekk, anke fix-show, ix-show u nammen li dak hu s-suċċess tagħna, show jikteb l-iskript Sander. At scripting stage naqraw u nirranġaw ħafna, ovvjament inti dejjem. Meta inti ma tkunx il-persona li qed tikteb, tista' tkun ħafna iktar oġġettiv għax ma tkunx meta tiktibha tħobba u taħseb li tajba. Imma meta tkun il-barrani li di mhux tajba, di tajba, nkun ħafna iktar oġġettiv u Sander l-mġata jisma' minni għax jaf jew jgħid li ma naqbilx miegħek jew jgħid li isma' nirranġaw ngħidlu l-isketch mhux tajba narmuha. Qed tifhem? Imma naqraw darba darbtej tlieta u narmu l-skript. U l-kelma hija blijem. U l-blijem ġifieri minn issa li hemm ħanibnuha kif nixtiequ aħna. Qed tifhem dik hija l-blijem. Tantu hekk li ġieli taf int fil-ġimgħa ta' rehearsals tant inkunu għajjinin li tarġa' ddura l-iskript. Illa se ngħidu tal-lejf kien tajb tlifnieh. Bax tagħmlu terġgħu tintegraw. Ġieli iva. Jon kella ġieli jaqra xi ħadd wieħed minna u ndaħħalilu fl-iskript jew daħħal fl-iskript u taħsdek on the night ġifieri qudiem in-nier bum. U allura you would be surprised that tifhem. U il-memorja tiegħek tajba jew? Ħafna f'dawn l-affarijiet. Ħafna. Jiena meta jgħidu kif tiftakar mit-script għax inti tipo programmat għal dawn l-affarijiet, tifhem? Ma dejjem kellek memorja tajba jew biżmien tant prattikajt u tant kellek iddaħħal scripts f'moħħok. Naħseb imma again tajja pal daw l-affarijiet. Tifhem? Mhux tajja pal affarijiet oħra, mal daw tipo jiena tgħidlix. Jiena kont qudiem il-binja fejn tagħmlu l-podcast intom u qed nibgħat ritratti lil Julian. Għatlu aħna issa jiena ġejt f'dal-bini x'kelli podcast fil-kamra l-oħra. Qed tifhem? Imma jiena eżempju fit-toroq ma nafx jiena l-mara titnejjek bija. Jiena t-toroq narhom kollha l-istess eżempju, naf li tidħol on the left, imma jista' jkun left ta' 10 toroq oħra, 10 blokki oħra. Imma left, it's a left. Ġifieri dak mhux tajjeb hawn minn l-istess. Il-mara tiegħi tgħaddi minn triq u ssir taf għal dejjem. Il-Sander fejn sir tafu inti net meta kienet jagħmel dal. Mela net ħanna fl-istess żmien aħna u Sander kien għadu kemm jara ir-Rinella dik iż-żmien u għajna net u kienet jagħmel. Għax il-Rinella kien xi park. Team park. Kien il-manager tiegħu Sander. Jisad niftakar. Kien xi movie park jew xi Rinella Movie Park. U kien nasib qatt ma mort, x'kien lop u hekk jew. Ma tafx. Qatt ma mort. Mela u Sander mar net u eventwalment iltqajt Eventwalment iltqajt. Mal-ewwel hekk sirtu ħbieb. Le anzi kien hemm żmien li mhux ma konniex close, ma kien hemm żmien jiena xtaqt inkun assistent meta kont ħangri nipprova nieħu l-positions kollha li jeżistu fin-net. Sander ħad li posti. Għax kien tkunu tafawk production assistant ta' Bagzetnet, u dak rittajjen dik il-post, un ħatta ta' eventualment. Mu ikbar minnek le? Sander 7 years ikbar minni, allura dik iż-żmien it's a very big gap meta jena kelli 16 u jkollu 23. Tifel u raġel. Tifhem?
used to look up to him. Xorta kont taħseb li lilek kienet tistħoqlok dik il-pożizzjoni minkejja li hu kien raġel u inti kont tifel. Ija, mela, 100% dik iż-żminija. Sambat ngħidlek fuq dik kif ħadd il-pożizzjoni wkoll. Mhux kif ħadta, x'għamilt biex ħadta. U mbagħad intqajt ma' Sander, hemmhekk, u Sander beda jara li jiena rrid. Taf kif meta tara xi ħadd anke llum ġurnata jiġi intern. Tajda tifel tajjeb istja. Li tieħ jieħdu u jrid jitgħallem u jrid ikun aħjar u jrid inġieli jiġu jqogħdu jilagħbu jġibu l-diem magħhom. U allura beda tipo features u minn feature wieħed ta' it-tnejn u minn tnejn ta' it-tlieta u actually lil min kien hemm l-oħrajn inaqsilhom il-features u jagħti il-features lili. Onduna li sakemm mbagħad eventwalment kien wasal iż-żmien għalli. U għawet mill-ikbar talenti tiegħek dak. Li xiex? Li fil-pozizjoni fej tkun jew fis-sitwazzjoni tkun qiegħed f'ħajtek tkun qed tara kif ħatkun l-iktar utli possibbli. 100%. U nemmen illi dik hija in-nuqqas li qed tiġri fil-ġenerazzjoni ta' bħalissa. Mela, jien ma nixxert jekk ċaġa tal-ġenerazzjoni jew ġenerazzjonali, però jiena naf illi kull sitwazzjoni li qadħalt fiha jien sajna kont ħafna fajt, kont naħdem fi ċina, kont naħdem estate agent, kont naħdem nagħmel il-podcast u naħdem il-Love in Malta. Kull darba li tħalt, jew kont naħdem moħti, kull darba li tħalt ta' situazzjonijiet jiena ħankun l-iktar utli possibbli li nista' nkun. F'daqqa waħda l-opportunitajiet tiegħek imorru minn 0 għal 100 kważi letteralment overnight. Issa ma nafx ikux għaw nuqqas ta' nies li jistuq ikunu utli, plus nasib li tkollok ċertu ammont ta' talent, intelligenza, eċetera, eċetera, ġbir ktejn. Naħseb dik u naħseb xi ħaġa oħra. Sens komun. Pragmatizmu jew tkun prattiku. Le, imma ġili ħdem fuq il-palk, ħammurlek mela tagħtlek jiena m'iniex laqwa attur, imma naħseb attur tajjeb. Ġili tkun fuq il-palk ma' attur. U għax ma tajdlux eżatt il-linja kif qiegħda miktuba fuq l-iskript, jintelef. Għaliex għax ma hemmx sens komun f'dik is-sitwazzjoni. Qed tifhem mhux qed ngħidlek. Però l-palk huwa bestja partikolari. Qed ngħidlek f'kollox anke advert, meta tmur tbih advert. Jiena kemm jiddarba jipprova klient jikkornerjak illum. Da x-return ħajti, jgħetlu x-return ħajti, tipo jaxseb il-ħa, irritu kollok il-sens komun biex toħroġ minn dik il-situazzjoni fuq meta tippreżenta. Għandek bżonn ammont ta' sens komun illi mhux kulħadd għandu, illi dak il-sens komun sar speċjali. Meta ssibu f'xaħat, he's a keeper. Titiżommu. Nasib jiena l-affarijiet li jiena fortunat ħafna. Għandi tim żgħir, qegħdin ġu 6. 5. Maħx, ma nkunx naf. Għax varja dal-ostra tim. Ma full time edin 5. Ma full time edin 5. Fela fortunat. Għastaf kem għandek. Il-tip ta' nies illi daħalt kolla nis kreativi. U kolla nis ambizjużi fis-sens ta' jaraw il-potenzjal tal-affarijiet. U vera, sajjena, inti bħalli mallem taf, meta kollok il-ġagbini fil-kumpanija ma l-ewel s-sir taf, għalfej. Għax jiġu podġu ħdejk, isma mut nanxejta kontra Ġuljen, imma stal-axħar darba, għazu ħalek, u dari, mandiċ minn dak darba kelli issa ambizjużi u għandhom dil-kilba kbira biex nitalmu. Biex għabli kull darba, u inti taf, kull darba li kollok dizastru hija tħossa imma l-għada fil-ħodu l-ewwel ħaġa li ħanamlu ħandur whiteboard mera x'kienet il-fuck-up, għalfej saret il-fuck-up u tarana kollha nitalmu fl-imkien u dik ix-xewqa li kollha nitalmu. Jiena naħseb dak il-mod li tħares li d-dinja li tajt isma'. Ġara xaġa ħażina, jiena għandi ħabib, Dylan Sejkel, li huwa tal-AI insomma da. U da imprenditur ukoll, da jagħmel ħafna affarijiet tal-AI u għandu business. U darba insomma kont qiegħed vera ħażin xi 3 snin ilu, għamilt xi deal ħażina, marret li ħażin. Għalli isma' għalli tox ninkwieta, għalli l-business, għalli kemm tiflaħ taqla fil-bajt. Ok, żgurek, ek. U bla darba daħħal dik il-mantra f'moħħi. Isek, wieħed, lajt xut, ħassejtu, tibqa' dej,
U l-verità li speċa jekk inti dejjem tibqa' b'dik l-istess attitudni li nibqa' mhix il-qudiem u jkollok nies miegħek li huma kapaċi ikollhom l-istess stamina, eċetera. Sissa dik dejjem ħadmet. Speċa dik dejjem kienet id-dinamika, the winning dynamics speċa. U xi ħaġa oħra li saru jagħmlu ħafna l-lum il-ġurnata, x'da ChatGPT huwa blessing and a curse. Nies saru jtuħ 7 punti fuq x'jafu jagħmlu u jgdilhom CV ta' tinduna ta' people are overselling themselves. Tifhem? Allura inti jiġi xi ħadd tajt. Kapaċi men. Bat ma tibda jtik il-performance u jgħidlek li jilħaqsa u sawnek. U dik id-diskrepanza ħadd titkeċċa mix-xogħol, żgur. U f'dal-aħħar 3 snin naħseb daħlu u ħarġu minn magħna 10 minn nies fuq di. Għax dizappunt. Le, għax, tipo, mbagħad darba persuna partikolari, wara li talqet minn magħna għamlet CV u marret għand xi ħadd li hu klient tiegħi. U fis-CV kitbet illi kienet kważi tmexxi l-kumpanija tiegħi di. Ġifieri dil-persun bis-serjetà ġifieri dak tara dal-persuna partikolari għalli tista' tieni reference tajjeb dwar John, għax John għalli li jisma' kien jieħu ħsieb hekk. Kważi kellu iktar x'jagħmel minni fil-kumpanija da. Imma mbagħad tifhem għaliex miegħi dil-persuna falliet għax għamlet l-istess, ħadd għamel l-istess ma xi ħadd ieħor qed tifhem li ġed ngħidlek. Lejn għandi x-xorti li naħseb qatt ma rajt CV waħda mġidma minn tagħkom. Daħħalthom. Daħalt, imma għamiltek ukoll ta' jibdew interns. Interns. Umbat ma rajtix. Le. Umbat jena, it's about what you can do on the ground. Jena, ħafna minnhom ikunu bdew part-time miegħi fl-events u hekk u ta' jena kien minn beda animator, spiċċa producer. X'tin tirrealizza li għandu l-kapaċità dal-persuna taf kif, imma insomma, ma fejn bdejna toqgħod tajt. Mi fuq is-City Theatre. Il-lejn darba minnhom apparti li konna għamilna dak ta' deċeduti, konna ġejna kunċert ta' kien hemm il-Brikkuni. Il-Brikkuni. L-aħħar ħaġa li niftakar f'dak il-kunċert tal-Brikkuni, apparti li kon daħħalt il-ħija li kien adopted kien kellu xi 14. U inti kont qed li jisma' qalt li jista' joqgħod imma jista' joqgħod fuq. Biex ikun għamiltlek viċin. Eżatt. Imma mbagħad spiċċajt insomma. Illegal stuff. Eżatt. U dak tifel insomma li kien qatt ma mhux qatt ma ħareġ minn darba, qatt ma ħareġ xi ħaġek. Kont spiċċajt. Tal-asfur. Tal-asfur. Uħroġ minn hawn. Le, mhux dak, le, mhux Julian, le, Brandon. Dal-ostra Brandon insomma battu kont. Kien tajjeb dak il-kunċert kien tajjeb. Battu tfajtu fil-moshpit. Għandu 14, għasjaf xlaqtu. Aħna t-naqbżu. Jiena naqbat m'għandix jiena bħalek. La darba beda l-parti, mbagħad beda l-parti, m'hemm xejn. Mbagħad naqbdu l-dat tifel. Ġifieri da għasilu 15 sekonda fil-moshpit, naqbdu d-dattifel u nitfaw fuq il-palki. U ġitelejn. Le. Mario tipo taħares li tipo xizzoppet taħmel. Xillost u għet jiġri. Insomma, mbatt lajt waraħi, nerġajt fajtu f'nofs il-moshpit. Sa, kien lejl ta' d-doluri. Umbat, konnet nixorbu ħafna hekk, umbat nafli minnom ġejt knockout, ma tipo intefa l-switch. Intefa. Nifta ħajnejja, insibni f'nofs l-auditorium. Tisfel, mux fejn kien hemm il-konċert, isfel. Istja. Wiċċ il-fuq hekk il-lapes ħdejja. U l-ejn tħares lejja tipo. Konna morna tajjeb. Fucking sejrin id-dar. Konna morna tajjeb il-bar naħseb dak. Is-City Theatre vojt jied il-lapes u drinu hekk. Kien proġett sabiħ dak. Dak konna morna il-ġerma keġuna minna xi show. U għallu n-nas ma nitħajru li xaħat jihdu għax un-bat ħadna health and safety officer, ma nafx tiftakrux kif kien qabel. Dak kien aħdar, kollu cushions, fitted carpets. Taljun, jenu. ħadna il-health and safety officer, għalana tiddu tneħu kollox.
kollox. Għax ovvjament kienu standard oħra ta' dik iż-żmien, imma jekk ikun hemm fire il-cushions kienu jagħmlu hekk u tiny total refurb ġifieri dak iż-żmien. Niftakarna ħan niftħu teatru u fuq il-park konna jiena dak iż-żmien konna jiena Owen Sandro Claire kważi nibku l-erba. Tibki bl-emozzjoni mhux għax ta' niftħu li tant lajna ħara biex ftaħnieh tat-teatru. Li it happened. Ma problem. L-istess summa it was good until it was good. U kemm dont mażżuni? Kemm dontu flimkien? 2004 sa 2012-ish 13 hekk xi ħaġa hekk 13. Issa U bat x'kien iddeċidejtu li different opinions. artistic opinions? U kol, n-nis jimbidlu. Fjena ma konċ l-istess la meta konta 2004. Jena u Sandra kuna naqblu ħafna iktar artistikament, il-business vision tagħna, eċetera, eċetera. U ovvjament, kulħadd mara triq tiegħu taf kif. Kienet diffiċli? Femni, meta spiċajna, ma kienx liktar outing feliċi taf kif, ma kienx, it wasn't a clean out. Tipo kien hemm ċertu ma kienx sabiħa ħafna taf kif anka s-sitwazzjoni ta' wara għamilta multa żmien ma kellix xogħol kun ngħixu bil-paga tal-mara taf kif sakemm imbagħad erġejna qomna fuq sibqajna iddeċidejna x'kun għamlu Sander isma' ħanerġgħu nibdew dan immaġina jkollok saga ta' 8 snin shows taf kif mifqunies programmi suċċess wara suċċess so on and so forth u da waħda x'ħa nagħmlu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Daniel, Sander, anka bisibna l-isem, ma stenix nsibu isam. Mornant Marketing Agency u sabu Nike on a table. Inti x'ismek? Daniel, Dan, Sander, San u Dan. Le. Jisu għaddis. Dan u San. F'sekonda minn. Minn hemmhekk ħaġa wara ħaġa, show wara show, biċċa wara biċċa. U l-ewwel show li kien ma' Dan u San kien? Dan u San. Kien jisbu Dan u San? Dan u San. Il-launch biex ta' intom essenzjalment aħwa. Efimni. Il-karattu tiegħu tipo off camera x'inhu? Sander huwa ħafna Sander li off camera tal-ostja ħafna, taf kif, imma u artist, taf kif. Ek kollu l-artistic periods tiegħu huwa ħafna iktar. X'ġifier l-artistic periods tiegħu? Intkom l-artisti tkunu naqa' taf kif. Tkunu naqa' taf kif, imma. B'sorma. Ek, taf kif, kollu tipo Sander tiħtokka men, tiħtokka. U jagħmellek show ta' satejmen. Incredibly. Tipo magna ta' scripts u ta' scripts tajbin. L-len mill-party artist. Le, Sander, anka man nies mbagħad ma jkunx jafuh jgħidu una Trump għax mhux ma min jaf ċentru tal-entertainment. Imma mhux ħajħossu mimma jafux ma jħossux komdu isma ġili ġew nisfu għallu Madonna kemm mhux Trump, mhux għax Trump għax mhux titkun tafu biex irid ikun actually bil-malub, irid ikun jafek taf kif. Biex juri ċertu parti tal-personalità tiegħu li daħħak ta' nitqu ħafna. Minnu l-iktar driven minnkom? Jiena ngħid di. Matul daw il-25 sena, imma speċjalment id-Dan u San illi konna ġast li rridu jiena u qed tifhem għax dik differenti, meta tkun erba' għandek erba', meta nkun tnejn xi tnejn. Issa wasal iż-żmien illi nagħmel dak li nixtieq jiena biss, qed tifhem. Jiena driven fuq affarijiet u Sander driven fuq affarijiet oħra, imma kind of business wise kifu biex inbiħ il-ħaġa, naħseb dejjem konna iktar jiena illi nara li dak li ħanamlu jagħmel sens finanzjarjament. Għax jina l-ewwel naħseb dejjem ħanibdija di. Jina nħoss li kapaċità tiegħi li naħseb li mbagħad nibrilla ħafna fiha iktar milli kemm jiena attur u kemm jiena preżentatur tajjeb huwa illi nagħmlu xi ħaġa illi dik il-ħaġa sakemm ma tiġikx ħażina kif ġieli ġraw
imma jena f'programmi ta' television, advertising packages, advertisers, namluha feasible. Qed tifhem? Yeah. Issa nisbaħ ħaġa fl-arti hija li tagħmel dik li tħobb. Imma li tista' tikol inti u nista' nagħmilek minnha. Bekku. Issa dik irnexxina nagħmluha grazzi tal-25 sena. Which is very good. Naħseb taf kif. Jiena Dik hija fortuna u mhux necessarjament fortuna fiha x-xogħol biex tagħmilha. Ma naħsibx li hija fortuna ta' għax meta ngħidlek mhux fortuna għax fortuna tirbaq tu 5 numri tirbaħ l-lotterija dik fortuna. Meta inti actually taħdem biex tmur tfittex ir-riklami, tagħmel il-packages inti, tagħmel prodotti innovattivi. Ġieli eżempju, kun ħorġu bi prodott, ngħidu taf x'għandna bżonn biex inbieħu u tjedik l-spice żgħira taf kif. Jenaf, ma nidejqax ngħidlek, palissa għandna programm shooter mit-2 sal-ħadd. Ġifieri dak kien il-ħaġa speċjali tiegħu li dan mit-2 sal-ħadd, 5 minutes a day mit-2 sal-ħadd. Imma x'għamilna speċifi dak kellna nbieħu 365 days. It was kbir, ġifieri Sander immaġinax kapaċità jikteb 365 episodes. It's no fucking joke. X'inhu da shooter? Ta' shooter jisu 5 minuti, shooter semmejni shooter shooter. Tazza u ħabba shooter għax il-logo tiegħu huwa target. Għax we are trying to shoot on target ta' affarijiet li jiġtiġru taf kif inkunu u shooter għax it's a very small dose ta' xi ħaġa li daqgħu ġewwa taf kif. Da kienu għalunna il-kunċett x'inhu? Il-kunċett jisek taqbad items differenti li qed jiġru madwarna Malta mad-dinja hekk u tagħmel il-kunċett huwa poġġi bil-qiegħda għal 5 minuti u tista' titħaq naqra, titħaq ġdaħqiet, tifhem? Illi jiena dik aħna u nibqa' nemmen fiha, aħna dejjem minna illi titħaq men fil-ħajja titħaq ftit men meta titħaq tara nies jiena jibatunna nies wara x-show. Wow. Għand il-mara qed tmut imma dawk issa tejġejnem u ħadna pjaċir. Ġifieri dik hija li l-ikbar l-iktar xi ħaġa jiena meta konna fi żmien intu kellna tfajla dik kienet iffissata fuqna. U dik kienet tiġi tarana mmur naraw hekk u di dejjem tattribwixxi li fieqet mhux jiena ta' ġifieri hawn ħafna affarijiet ikbar minni, imma il-pożittività li kienet tieħu mill-affarijiet li nagħmlu aħna kienet qiegħda biex itfieq milli kellha Nadja Kirkop mela hawnhekk insalmela. Inni ma nara snin. Ifhem hemm ħafna anke xjentisti li jgħidu li inti meta tkun vena feliċi tgħinek ħafna biex tirkupra. Jiġifieri anke minn hemm jgħid li pereżempju jekk tidħol għall-operation u tidħol għaliha b'mod pożittiv, jiġifieri saru studji li jista' jkun tkun iktar suscettibbli li tirnexxielek pereżempju. Kont għandha dik ta' shooter, mela shooter kellna daw ir-riklami kollha x'inbijaw. Mbagħad jiena tiġini dik l-idea ta' sekonda. Il-klient jgħidilhom isma' ngħidilkom x'nagħmlu. Ħudu 3 xhur riklami. Imma flok toħduhom fi 3 xhur kif taħdem il-skeda Oktober, November, December, January, February, March. Qabdu dawk 13 il-ġimgħa u qasmuhom kif tridu matul is-sena kollha. Illa x'idea. Mela jiena għandi ħanut, mela jiena qabilli nirriklama f'Diċembru hemmhekk mal-Mother's Day. Tifhem, jiena għandi ħanut ta' air conditioners, mela tajjeb għax l-istaġun bum. Ma x'inti taf tagħmel l-ischedule, ġieħalla xina kieku. Imma ma kieku ma tbeħħux ngħidlek. Kieku ma tbeħħux? Probabbli li le. Imma jiena kieku kolli nirraġunek mal-advertisers. Le advertising. Bejni u ġuli niddaħna li nagħmlu biha. Dik għandi nies li jagħmluha tipo. Imma li qed ngħidlek jiena dejjem tagħti dik xi ħaġa differenti. Bħalma sibt inti there was a gap in the market, x'kienet il-gap? Diskussjonijiet bil-bajt spiċċaw. U inti mlejta. Issa mbagħad illum il-ġurnata minn meta bdejt inti għallum hawn ħafna biżibilju hawn. Imma xorta inti konti hemm tal-bidu u allura bqajt. Ekku, u inti titgħallem ukoll il-mestier tiegħek, ġifieri inti titgħallem biex ta' minn barra tidher sempliċement ngħid min nisa tipparlaw. Però ovvjament hemm ċertu skill fiha, hemm ċertu li u ħadd ieħor għandu wkoll għandu l-iskill tiegħu, imma jekk trid tiġi tisma' ċertu tip ta' konverzazzjonijiet, ġeneralment tiġi hawnhekk. Jiena hemm min, jiġifieri mhux għax biex nilaqek u datlek dejjem, jiena nħobb nisimak. Għaliex nistajlek issaqsel mistoqsijiet li kieku jien ħansaqsihom. Tifhem allura issek forsi nolqtu l-istess punti mentalment li konna ħanaslu fihom, tifhem? Hawn min jagħmel intervista sħiħa
u jmullok iktar fuq postijiet li huma futili, taf kif, kind of, mux dak. U din naħseb hija xi ħaġa li kienet iddejjaqni, kont nara intervisti oħrajn, saqsijielu, mhux ovvja dik tistaqsija, mhux saqsijielu, u ma jsaqsix. U mbagħad noqgħod nidaj mbagħad nixma, u mbagħad speċa minn hemmhekk bdejna jien il-Wejza, forsi tafu l-Wejza. Naħseb dak li l-owner taw, jew li. Le, l-Wejza, kameraman, ma tejtu, għandu l-forearm daqs kuxtejja, bil-mosta, kollu t-penġijek. Insomma, ħabib mill-mosta u hekk, u insomma bdejni jiena u Mark li huwa l-owner taw. U għal din raġuni, insomma, bdejni, u isa qabdet. Però mbagħad għandi wkoll kursitajiet jiġri lilien minn sempliċi saqsejh dik il-mistoqsija. Mbagħad pereżempju karattru bħal tiegħek, inkun irid nifhem għalfejn inti sirt il-persuna li sirt. Eżempju, jiena f'di tiegħek li inti bdejt il-podcast kif suppost, jiena nħares li persuni bħal Sosa Zerafa. Jiena niftakar meta rajta tagħmel u naħseb waħda mill-ewwel affarijiet li tagħmel għax tkun f'da xogħol. Kont għaddix għattijena, x'dix taħseb li Kim Kardashian, taf kif? Niftakar kienet xi qed idduq xi xejk ta' New York's Best dak iż-żmien qasadu jeżisti, naħseb. But actually she was ahead of time, men il-mara. Kienet tifhem xi ħaġa li aħna. Kienet tifhem xi ħaġa li aħna għalina kienet għadha xi ħaġa ta' make. Taf kif kont l-ewwel stupidu li suppost nifhem fil-marketing, il-misni għamilta jiena dik il-biċċa tax-xogħol. Jiena meta kelli t-tifel, kont għamilt page jisimha Daddy's Rock. U qed ngħidlek ġifier dak kont intella post dak iż-żmien 600 likes, 700 views. U kont intella xi ħaġa kuljum fuq it-tifel. Imma jien m'iniex tajjeb. M'intix tajjeb? M'iniex għax jiena dak il-pressure għalija pressure li tagħmel xi ħaġa bil-fors kuljum isu għandek għalija dik hija xi ħaġa ġifieri kif kullum bqajt għaddej biha qed ngħidlek jiena ġifieri għax titmur lura kind of 9 snin ma kienux jeżistu ma naħseb ma kienux kif kullum waħda mill-ikbar pages żgur. Żgur. L-unika speċjal top li kikun sib fiha jiena insib dik id-dilemma ta' li kolli it-tfal bħala parti rekwizit mill-biznis, għax kieku jibqa' tipo jienu t-tifla biex tagħmilha kuljum u set nisforza li t-tifla. Kultant nara. Le, jiena llum il-ġurnata taf kemm hu faċli biex le ma ġiex ngħid kemm hu faċli għax tannik. Imma nista' inġib affarijiet b'xejn u mbagħad intellhom ġiex videos isma' television. U ġibtu television id-dar. Mux ngħidlek li ma nagħmilx, ma nagħmilha format ta' riklami. Li jiena ħadd ma jafx għand id-dar, ħadd ma jafx jagħmel hekk, imma mhux ħanoqgħod inġib għax biex dak iż-żmien sal-lum qasadni nixtieq li nuri, mhux għax ma rridx nuri, imma id-dar hija id-dar tiegħi. Taf kif u x-xogħol il-persuna tiegħi mhux problema. Ara kemm trid minna dik eħem. Ara kemm trid. U l-istess hekk it-tifel mhux ħanobbliga t-tifel illi jiġi li der f'ritrat miegħi, jekk irid u jekk jiġi jgħid li ħantelgħu ċaġa flimkien. Mela le ħantelgħu ċaġa ma mhux ħanobbliga għax inbidilt minn meta kont 8-9 snin ilu, dak iż-żmien ma kontx insib problema. U anke l-internet inbidlet minn 8-9 snin ilu, il-mentalità tal-Maltin inbidlet minn 8-9 snin ilu. Illum jekk inħodlok ritratt issa jaraw xi ħaġa ħażina li hemm fil-kantu naraw jaqlawlek il-ħara fuqha. Ħanajlek darba fil-COVID tellajt video ta' baħna li jien, taf kif? Ħanagħmel video. Illi batti dejja għamiltom bil-paint aħdar. U għattilhom u kelli l-mobile fidi u għattilhom ħanurikom kemm tidu toqgħodu attenti meta tiġu biex taslu jdejkom. Fajt il-mobile hemm u mbagħad ħsilt idejja tiftakar kont nkantaw happy birthday għal darbtej, happy birthday, u idejja ġew notfa. U mbagħad rġajt bajt il-mobile u peress ikun qbattu bidejja bl-aħdar. Idejja reġgħu bl-aħdar. Għattilhom allura tidu toqgħodu attenti għax hekk tkun missejt surface illi tkun taf kif dik kind of għax iż-żoppa miltu jagħmel. Il-kommenti aħjar laqt il-vit intu taħsel idejk aħjar il-ostja men. Ġifieri dak kollu li provajt noħroġ ta' tajjeb fil-video ma rawkx. Immaraw li ħallejt il-vit naddej u ħallejt li ma jista' jkun il-livjara taf kif immostja, taf kif. Tant saraw opinjonijiet. Opinions are like assholes. Everyone has one. Kif? Efem,
U tajjeb. Dik eżatt, hija dilemma oħra, speċjali nħu gost li n-nies għandhom l-opportunità li jitkellmu. 10,000 ruħ. Le, imniktin u jridu jgħadu l-niket l-ħadd. Mawx iktar, 10,000 ruħ illi tinduna da jekk fuq are you being served hostja dejjem da. Fuq kollox. Da kull ma jikkumment, ġifier meta tidħol fek biss. Ġulin ħajmut. Għaliex għax hekk? Le, għax jinnutom l-istess. Mawx iktar minn 10,000, imma daw jippruvaw. Jagħtu sliding tackles il-kull min jipprova jagħmel xi passi. U jiena deċiżjoni li ħadd li ċertu activities ma nagħmilhomx iktar. Għax inti tonfoq eżempju? Activities kbar, jinaf, tant tonfoq flus biex tippromotihom, u mbagħad jidħolok message wieħed ħażin u jkollu traction iktar minn kampanja ta' 10,000 euro. U jaħxik. Dik sliding tackle. Kif sliding tackle ta' vera, jena dal-minit kelli attività. U kien hemm komment li jekk kelli 10 affarijiet ħżiena fuq di vera ma kellix ħażin. U mbagħad meta I got the person, għax meta jkunu vera nidħol personali, ngħidulhom isma' hemm xi mod li nistgħu tipo nitkellmuha għax qed ikkonsernu għax hekk inti tajt li xi ħaġa u għadni fil-bidu ma nistax nirranġa, nista' nirranġa, mhux hekk. U sa fl-aħħar qed li il-persuna ħassara ħanħassru tal-messaġġ tela le tħassar xejn, ħalli hemm u iktab isma' jien kelli żball fuq A, B, C, D, E, F, G, però issa klirjajta mat-tim għattela issa li ħassarta. Xejt kollox kind of għax il-dawk in-nies kollha u l-għajru bdew thank you tal-li fżejtna mhux ħammorru, thank you illa-llani. U bat dak huwa l-worries żejda, għax dawk il-worries żejda toħodhom miegħek id-dar, toqgħod taqrom waqt li qiegħed mara rieqda, ma nkunx nista' norqod. Toqgħod taqrom hija. Le, mhux I don't really care about messaġġi fuq. Imma fuq messaġġ ta' xi ħaġa li baqala xahar u li tista' tirranġa. Immaġina l-ewwel show jgħidu isma' kellek is-seating skomdu għall-argument. Tista' tirranġa. Tipo, u tibqa tara, il-lossjanka daqlek, anka mela mux ġdi antipatika. Ekkiva, jek iġħat jgħajt isma jena, daw la 10,000 imnikket, taf kif? Jek jena ndejek, xizzob, tidħol tara l-kontent tijaj namel, xtarom il-videos tijaj jamlu, għam internet sħiħ, taf kif? Kemm idejqunu daw it-nej, imma jekkummenta dejjem fuq tijaj. Jekk indejqek, jien min idejjaqni, nagħmel unfollow, ħalli ma jitlawlix il-video tiegħi u you don't give me any more content of this kind. X'dejquni, man. Ma nisti huma perverts naħseb jiena. Il-gost tagħhom huwa li jaraw xi ħaġa li ddejjaqhom. Jikkummenta. Biex ikun jista' jkun ħossu ġustifikament. U l-iktar. Fuckers. Għafetu li dik inti. Għax li ma jirrealizzawx u li iktar ma jikkommentaw, iktar ħajtlalhom dak il-kont. Ma jistawx jifmu għadiem, ma jistawx. Oħra. U jkunu b'xi fake profile picture. Il-di għattilajt li man. Għara, ma xet nidħol fuq il-persuni issa. Ma nħossi li għandi ngħidlek min jena xin kalli qodi għalaw, li tila zopp minn tillajt li. Ija, ma fil-verità inti persona pubblika? Le, mux li. Mux li, l-attività partikolari. Għattela ma l-dik l-attività rajt, għattela. Imma l-attività hija xaġa pubblika u aħna rridu naċċettaw li kultant id-dis ħajqallawna. Mux dak l-argument. Mela tajċ fatt biħor fuq prezz, għaxek diet tajt li hija 25 euro. Meta fil-verità hija 10 ma kienx hekk. Tifhem jena bdej, u kull ma għamilt fem. Ma fejn għamlita biex tkisrek taħseb li apposta biex tweġġak jew. Għajt li biex ħaddieħor ma jbatix bħali. Ma nitħux fija ġda tkunu speċifiċi. Le, ma qed nifhem il-kumment in ġenerali u forsi mental health. Anka u il-Big Brother bħalissa. Estja, men, ma joqodux attent, n-nies, xikdibu. Tajt li vera li marru fil-publiku, imma tipo, madonna mandekx tfal inti. Taf kif? Estja, ma nafx, jena. Jena, iż-żewġ affarijiet nħoss li għattajt inti, ġviri jena ħoss, jekk jena deċidejt ħankun persona pubblika, naf tip ta' pozizjoni tfajt li l-nifsi, u naf li għaw n-nis li huma ħara. Pero jena tkellmu fuq Big Brother.
Il-persuni. Segwi. Le ma U hija ma importax, naħseb ma tista' importax, tista' ma importax. tispjegali. Inti li għażilt li tidħol li nikkommenta fuqek. Isek int fajt. Deċidejt li- Mort fi xatt tal-bahar, fil-mqalleb u xarrabt. Pero jekk miskin l-arusa tijak, il-ħabib tijak ġi fl-udjenza, fil-studio, bis probabli għaxat l-għara għaxat najlek, sakkam noħġet mur kull darba xnifqalek snienek. Tittoqot attent xtajt fuq u anka bħala kommenta social media. Għax da għandu il-ħabib, għandu l-arus, għanda l-arusa, taf kif? Istja, imma still, kindness is kindness, taf ċet najdlek. L-isbaħ ħaġa fid-dinja. L-aħħar darba nsejt fuq l-podcast kont, u xat għalli x'inhi iktar ħaġa li toġbok, domt naħseb. It's kindness, bla dobju li xaħat, partikolarment xaħat li jista' jkun vera demel miegħek jew tara jista' jkun demel u he chooses the route of kindness. Issa, again, It's a beautiful thing. hawnhekk qed ngħid jista' jkun li f'daw il-25 sena u niskuża ruħi hawnhekk pubbliku illi jista' jkun li weġġajt il-xaħat anka fuq il-palk għax forsi at that moment ma ħsibx illi qed nagħmel daqshekk xi ħaġa ħażina. Taf kif? Wena naħlef aħna nippruvaw nitnejku bis-sitwazzjoni mhux bil-persuna jew bil-whatever, taf kif? At the end of the day, what is comedy? Comedy, ġoxu xon. Laburist u nazjonalist, l-estrem ta' laburisti, l-estrem ta' nazjonalisti. Ġili n-nies, Sander darba, nibqa niftakar għadi, darba semma għal għax il-Bobby fuq il-Prim Ministru, ċem per għat joffendiħ box kemandu. Il-Bobby, id-min iż-zoppin biex tajlu l-Bobby! Fkej, ġifiri, għax hu sensittiv fuq dak is-suġġett partikolari. Nifmu, ma nifmux, imma jekk toqgħod attent il-kull min jista' jweġġabu dak li ħatamel komedi ma jinqatax niġrisu Kabul, ma tistax titħaq. Għax xi ħadd jekk ħan itnejjek bil-laburisti bil-nazzjonisti l-istess, jekk qed tagħmel karatruna assissi ħajdu għax issa tal-LGBTIQ ma tistax tagħmel hekk, jekk ħad tagħmel titnejjek Barbie għax issa titqgħod attent titnejjek, teżent nagħmel kartu tarbi, titqgħod attent għax but what is comedy? Nagħmel assis, nagħmel hekk, tagħmel whatever. Jiena il-meter tiegħi bħala Daniel Kirkop hija it-tfal u tikkażajrom u missieri, imma tfal il-mejn. Jekk jiena it-tfal tiegħi ma nixtieqhomx li jarawni nagħmel dik il-ħaġa, ma nagħmiliex. Ma nagħmiliex. Qed tifhem, ġifieri jekk jiena nitnejjek miegħek mod differenti milli tnejjek f'post li ħajġi rekordjat għax dawk jista' jaraw it-tfal. Ġifieri għandi dik is-sensitiv u meta ngħidlek it-tfal anke l-mara, jiena nirrispetta ħafna l-mara u ma ngħidx ċertu affarijiet fejn ħajidru li blak li qed qed niddiżrispetta l-mara. U għamu missieri tikka għax ma tistax tkun total sensitive għal-għom u komissina kien kella naqas ħafna mir repertuar li naħmel. Imma najt li di l-missieri jekk kan għamel di partikolari jekk mhux ħatati xej iktar ta' valur ix-show, noqgħod attent naħsibha. Dal-benchmark ta' tfal namlu, dal-benchmark tal-mara, u jorbot lura ma' dak li kont tajt inti ta' il-privat, il-pubbliku. Per eżempju, jienu l-mara tiegħi nieħdu ħafna gost flimkien, ma nox naqsa, ma jtinix naqsa ma'aw. Anka lija. Nitnejjek ħafna bil-mara fuq nofs il-stand-up comedy kum fuq il-mara, ta' vera, life situations. M'għandix għalfejn nitnejjek. Ma' parametri, insomma. Imma le, imma mux ħanajt, mux ħan xaġa li ma nixtieqx li l-mara tagħmel li mhux ħanamilha li u jew ngħidha li taf kif. U jiena li qed tapplika ġifieri mhux biss l-affarijiet li nagħmel fil-pubbliku, fis-sens li ma jien la darba ddeċidejt li ħarrabbi lit-tifel, l-standards ta' ħajti in ġenerali kollha kellhom jieħdu upgrade. Agreed. Imma miegħek nitnejku b'mod li qegħdin tliet boys bej il-beb nitnejku. But mhux ħanamela fil-pubbliku fejn jista' tiġi public domain biex għadha pita jgħidu ara da żibel missierek. Le, għax jien ħanwaqqa ngħid it-tfal tiegħi. U t-tfal tiegħi ma nwaqqahomx għannejk. Tifhem? Agreed. Dan is-separation domt biex jien għalija kien iktar komplikati, issa kun għalik komplikati kol. Imma għalija komplikati għalfej għaxira per esempio il-podcast u naħseb ħadem l-iktar għax
jiena u jiena l-tajt miegħek il-belt u jiena id-dar simili ħafna. Great. Allura hija vera diffiċli kultant biex ngħid żomm, fil-bidu kienet tkun vera diffiċli biex ngħid żomm il-linja ta' fejn nista' nuri l-pubbliku u nista' nuri l-familja fejn qiegħda. Bizmin titgħallem Imma da qed ngħidlek tista' jkun letteralment taqta' linja minn skript, ta'. Imma dik il-linja kienet ħataqbes il-limit. U naġa ngħidlek 99.9% mu ħażit l-ebda tip ta' valur. Iddaħħaq l-erba' min-nies li huma naqa' overboard taf kif, allura naħħija taf kif. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dual plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq ess.com.mt. L-unika kważi ċensura li hawn fuq dal-podcast u ġili jingħad xi ħaġa u t-tim ngħidilhom isma' kull darba li nsemmi l-familja, ġieli huma għandhom ishom ftit protokolls hemm. Kull darba nsemmi l-familja ibatu lili u l-Marija. Ħanarawa u jekk naqblu li toħroġ. U ġieli taqtalek? Le, qatt ma tgħid li jaqta'. Ma ġbitnix. Ma tgħidlek, ma naħsibx li idea tajba li l-pubbliku speċa jkun jaf l-affarijiet dwarna taf kif art agreed. Biex u l-istess bħal meta tgħid inti li fil-verità x'ħażid. Xejn. X'ħażid qed Xejn. Kemm importanti għalik il-mara? Ħafna. Fimni, jiena l-mara barra li. X'irwol għandha fis-suċċess tiegħek? Jiena l-mara hija barra fuq imħabba, tipo aħna nalaf storja ta' vera ta' kif inħossni. Tipo għaddi nħobba għaddi nara sabiħa daqs meta rajt l-ewwel ġurnata ta' kif u neħu tipo jiena ma jgħidili tipo ma jgħidili ngħid mhux way boys ħa noħorġu nejl. Not at all, ġifiera jgħidu li ħafna bla bajtin ta' jiena il-lejl ideali li noħorġ mal-mara. Issa ġiena ngħidulhom ħalli noħorġu grupp u l-mara ma nkellimiex darba, imma naf li qegħdem, imma dik li tnaf li qegħdem hija s-serħan tiegħi, hija ngħidha li fimni. Ja mammi tajba ħafna, ittin ħafna insight fuq affarijiet illi laqas biss nkun ħsibt dwarhom. Xi kultant. Ġieli tik insight li joqros? Ġieli. U jena għawa jamol ma tafxettajt, badnajt ustja għanda raġun minn fuq. Ma ġil dum jumej u le, nekxinja, qabel ma nkun għattila li għanda raġun. Ettefem, imma batta najdila, isma kellek raġun, ta' fuq dik għamilta. Imma le, u kif għatlek kemm eżemmilek fuq Sander, meta jikteb skript u peress li ikun fis situazzjoni jew jiena, ġili anka fuq skript, li dita make, mux tajba, peress li tkun barra mis-sitwazzjoni, tara minn barra l-ħaġa, tista' tik insight ħafna ħjar milli qed tagħti inti. Qed tifhem? X'tib ta' insight se tik hawn? Naf isma' dik il-persuna mhux qed toġobni. Tifhem? Moħħok hemm. Jew isma' qed taġġel. Tagħmilx dik il-biċċa tax-xogħol għax taf hekk, jew isma' aqta'. Neħħi. Tagħmiliex dik, tifhem? ġiri ma jkollux raġun ukoll, ja? Xovja, mhix l-oraklu ta' Delfi. Imma iġġelni naħseb, għax dejjem naħseb, ġifieri ma niddejjaqx ngħidlek meta nonċejna l-aħħar show, jiena ħassejt għax bdew ċemplu n-nies u ħasbu għalija stant. Ġana nħobbu nagħmlu l-stunts, marketing stunts tagħna. Sentejlu minnu ħadd kien jisimha dan u san it-tmiem. It-tmiem din naħliflek li ma kunux nagħmlu stunt. It-tmiem għax it-tmiem tal-ħajja, qed tifhem, the end of life. U konna minna ix-show li jmur fuq id-divin, ġenna, infern, so on and so forth, okay? U nies ħasbu li ħana nagħlqu. Allura meta n-nies emnu, meta n-nies bdew di, u le dinejka jċemplu lan sponsors u mhux binnek nies jċemplu jibku. Bis-serjetà. U jena ħassejt, Sander kien imsiefer, u jena marriċ noqgħod intaqlu, meta tkun imsiefer jena stja ċertu ġiena ngħidu sansori, qed inċempillek naflaħan imma dafi għax qiegħed imsiefer minn ma tistax tiħħendilja int is-sitwazzjoni taf kif. U għamilt paragraf għattilhom isma' ħafna darbi taħsbu li qed nagħmlu marketing stunt, darba mhuwiex marketing stunt, jiena u Sander iddeċidejna illi we will pursue kind of
proġetti li huma iktar għal-qalbna b'mod personali. Taf kif? Da ħajkun l-aħħar xogħol li ħanamlu flimkien biex nagħtu tislima xirqa l-karattri li l-kom u tabu li kbirna flimkien so on and so forth. Għajt li ma missek xiexta. Għajt li għax tipo ħallihom ħajdu li jidu n-nies bade. Għallek issa qed tantiċipa istjaw għamilt dak il-ġurnata u l-lejl kont ħażin, imma mbagħad bdejnajt ħriġta. Mhux hekk? U mbagħad battat ngħid minni sora taħseb li kif ħażina, mbagħad battat sanatlu sorry. Kan nibgħatha lilek. Għatlu jiena taħseb li għandek tagħmel statement tgħid li actually it is true. Għax jiena ma rridx li jaħsbu li qed nitnejn kupjon just for sales. Qed tifhem? Għax mhux il-każ. Mhuwiex il-każ. U l-istess il-ħaġa hija li jiena u Sander ħassejna għandna jietna sitwazzjoni. Minna ħatijak inti, mela, ħanaqbdu naqra dil-parti ta' ħajtek. Mela. Minna ħatijak inti kont għaddej b'dil-dilemma, spiegajtili u għamil dak il-countdown sa' darba jannar. Sander fejkin, tipo mort tajdlu, għatlu li. Sander ġurnata kena show, u kont literalment meta ħatajt ħaġa kbira lil xi ħadd. Ġieli kellek li ma mhux fuq livell ieħor, ġieli kellek xi tfajla importanti f'ħajtek u ma bdekx tħossok komda magħha ħajda jgħidilha li ħadd titlaqa' dak il-feeling. Li għamilt ix-show, għamilna show fil-żmien il-miliet kien nitrija tu taf u mbagħad bdejt nkun ngħid ħanajdlu issa. U Sander ħdu drink, ħanajdlu issa. U kif konna kważi daħal fil-karozza, tlu sa ħanajlek xi ħaġa. Nitrijet, taf hi? Għatlu sana għatlu jena deċidejt, għatlu wara l-commitments kollha li għanna matul din is-sena ħankun nixtieq illi niġbdu l-brejkijiet u naraw fiex qegħdin ma iktar pressure u għatlu jena wara limit fredu. Isu irrealizzajt ħafna iktar fuq actually what the values of life is. U sana għalli dan qed nagħmlu pjaċir tgħidli anke jien għajjejt. Għalli issa, fil-ġemat li ġejjina xkonna vera busy, għalli ħanet kelmu konna kif namlu affarijiet. Knajdlek, kien kollox plain sailing? Le. Neskludu li naħdmu ktar flimkien? Le. Imma, tipo l-eżempju li għadna 3 klienti, għax ma jistawx jibba naqqas. Għatnajdu l-om, mux ħanibqaw mizzewġin, imma ħanqodu namlu one night stands. Imma tifhem li għetnajdlek, ġifiri, jina nishtiq nesplora, da meta s-sifer u tmur pajjiż matur, ħatara l-pajjiż u ħatħu gost. Ma jekk tmur fl-istess pajjiż waħdek, ħatara totalment affarijiet differenti. Jista' jkun li għaddu sentejn għajdu bro, jien mingħajrek minix kapaċi noqgħod għax lilek inħobb, imma jista' jkun. Ġifieri mhux ħanajt bħalma jgħidu isma' ħandendel il-headphones u mhux ħanduq iktar jew mhux ħanippreżentek. Jiena għanamel dil-għazla issa u b'dil-għazla ħan niprofa nawerġiġ passi. U kien jħoss il-pressjoni u koll? Il-pressjoni kienet jem. Tajjeb. Ma kienet t-xebba u koll jgħidu? Femni, inti xikultant. U inti l-iktar ħanġa li kienet għet stress kienet il-fat li għandek daw in-nies kollha x'titma' essenzjalment. Mhux hekk biss, għax inti laqegħdin f'dik is-sitwazzjoni, aħna sajna għandna sma' jgħan tajru l-kulħadd il-barra u naraw x'ħanamlu. Imma mbagħad tibda huwa ċirku vizzjuż, tibda tieħu affarijiet li għandek bżonnhom iktar milli għax trid tagħmilhom imma għax għandek bżonn you need the money. Taf kif? Illum il-ġurnata. Bħal ġiri l-analogija tat-tigra. Eżatt, ġifiri, illum il-ġurnata fit-tielet parti ta' ħajti, fl-after, before Christ, after dan u san, nixtieq illi ċorta fin-natura tiegħi li nagħmilha, ovvjament dak li nagħmel nibqa' nagħmlu profitable. But l-arbil tiegħi ta' x'ħanażel ħajkun ħafna iktar fin mill-li b'kull toqbek laqwa li għaddi l-flus, tifhem, il-flus il-ħin, x'ħajkun qed itini dal-ħaġa li ħanamel, tifhem. Hemm xi ħaġa personali tixtieq tiżviluppa dwarek? Jiena bħalissa hekk fuq level ta' knowledge, ta' learning, taf kif? Bħalissa titgħallem l-Ispanjol. L-Ispanjol. Għax it-tifel dejjem kien qed jagħmel fuq Duolingo jitgħallem, u ma tistgħu u issa naħajru l-xulxin. Ġifieri xi ħaġa oħra li provajt, bdejt 200
xi 200 days ilu nagħmilha biex dejjem nagħmel xi ħaġa differenti. Nixtieq ħafna Ma xaġa fuq il-craft tiegħek pereżempju li naf. iktar minn hekk nixtieq nitgħallem nkun iktar mindful. Tifhem li nemmen once li nilħaq dik ħankun aħjar f'kull ħaġa li nagħmel kemm bħala missier, bħala raġel, bħala Ġieli mallem. provajtu dal-eżerċizzju? Le. Rajt film, L-film? impressjonani, murder mindfully. Murder mindfully. Jew mindful murdering xaġek. Li insija l-biċ tal-murder, imma da mara nċiħat għalix he wasn't living the moment u jenatu zewġ intqalu 4 affarijiet. U again, Tiftakar xil-linja? ħanajdom l issa. Jena nemmen ħafna l-affarijiet jiġru wara xulxin, għax ikollhom jiġru wara xulxin. Rajt dal-film u dal-film kien hemm tant aħna nkwitati mill-passat u tant aħna nkwitati fil-futur illi ma ngħixux il-preżent. U l-unika xi ħaġa actually li għandna huwa l-preżent għax il-passat għadda l-futur ma nafx x'inhu. Il-preżent. Illi kieku vera titgħallem tgħix fil-preżent u qed nipprova nagħmilha ħafna aktar. Jiena kont nippjana ħajti fuq Excel sheet. Jisma mela Oktober, November, December, January, February, March, April, kemm ħanaqla flus, ħanamel fejn istansif, għax għamil mhux qed ngħidlek li mhux tagħmel budgeting, taf kif. Imbagħad when it all goes to shit, u hemmhekk meta waqgħet f'depression jiena, it all went to shit. Taf kif dawk il-pjanijiet kollha li kellna, ħabba affarijiet ikbar minna, sfaxxaw. Once li sfaxxaw dawk l-affarijiet, moħħi ma bedix jirreġistra, tant kont controlling fuq kull ħaġa li tiġri f'ħajti, tant jiena imdorri I control the fate of my life. Taf kif? Għalek ma najt meta li luck importanti, luck importanti. Ġifir mux ngħidlek illi ma kontx laki f'ħafna, kont laki li ntqajt ma' Sander, kont laki li ntqajt mal-mara. Imma jiena ngħidilhom meta jgħidu li luck, ikollna ħafna bid-dibattiti x-xogħol. Xogħol niddibattu ħafna stja. Imma inti l-luck ukoll hija jekk jiena l-analogija l-nuża jekk jiena qed nilgħab il-baseball u ħajtfgħu lill-ballun 3 darbiet mod, imma jekk jiena nibqa' mmur hemmhekk 50,000 darba sakemm noltu tal-aħba ballun. Bħal meta kont qed tgħidli jiena kont immur għandna n-net kuljum. Sakemm Charles le Brian ħankellem Brian, sakemm tawk xi ħaġa. U jekk kien hemm ċans li It was still lucky li jaċċettawni. Ejja ma provajta xtrajt hemm differenza bejn tixtri biljett wet ta' Super 5. Xtrajt 50,000 euro biljetti. Ħafna minn nies jirbħu ikollhom jagħtu nofshom dejn. Imma mhux ħafna minn nies ġieli tiġri. Imma li qed ngħidlek jiena tgħix iktar il-preżent. Nixtieq nitgħallem. Però jekk nistantik osservazzjoni minn barra jiena inti tidher bħalissa tidher preżenti ħafna. Inħossni ħafna iktar minn mendu ħaddik id-deċiżjoni qed tifhem? Mhux qed nikwit. Imma le anke meta niltaqa' miegħek, ġifieri jiena mhux niltaqgħu ħafna. Ma nħossniex hekk. Imma meta niltaqa' miegħek u qed nitkellmu, ma nħoss li għandek li l-attenzjoni tiegħek mhux qiegħda fil-konverzazzjoni li jkollna. Dejjem dik l-impressjoni li tajtni. Issa jista' jkun li forsi ma nafx ikun le, imma nixtieq ngħix ħafna iktar. Meta tirrealizza kemm importanti l-preżent, u mbagħad ma tistax inti l-ewwel semmejt li il-miżjien. Ħa taħsibha ħafna iktar li titfa' ġurnata xogħol flok dik il-ġurnata li kellek tiddedika l-tfal, għax dik fil-preżent dik biss hemm. Qed tifhem fil-futur kind of u le jinbaqali 20 sena oħra ma' tfal. Ma tafx. U esperjenzajt għax kelli persuni qrib tiegħi li mitu hekk ukoll, tifhem? Il-ġraja ta' huk. Ma, kont qrib tiegħu inti? Hija, I attribute all of this lilu. Tipo, kieku ma kienx hemmu, kieku ma gwidanixu, kieku ma emixu, kieku, m'għandi xejn minn dali għandijien, għax kif għadlek, I was not a remarkable boy.
Tifhimni x'qed ngħidlek? U xtak il-konfidenza, il-kuraġġ, xtak. Kont ċuċata, kont immur nsaqqa fuċċi għax kont naf li hemmhekk huwa id-dar ta' ħija. Qed tifhem? Li kelli dik l-istep, again, I was lucky to have him, tifhem? U meta kelli bżonn beżbiża ta' jieli. U meta għadli l-affarijiet li tfajt fuq televizjon kienu shit għal-jieli. Meta għamil xi ħaġa tajba u rimarki bil-għal-jieli. Qed tifhem? Fuq xiex kienet tikbel biża. Kif għatlek, jekk wasalt tajt, jekk il-prodotti li tajt mhux tajjeb, jekk ma kontx organizzat fil-produzzjoni, jekk mort and I left it to chance b'dak li ħana għamlu fil-feature. Ħija kien meticulous, kollox tkun tajjeb, kollox. Tipojna l-kameraman tiegħi meta joħorġu jiġu bla tripod, eżempju. Ngħidulhom jiena ħija ngħid nisot il-kelma. Forsi mhux tajba. Kien alla tal-kameraman, taf kif kien wieħed mill-kameraman il-classic it-tajbin ta' żmien Warren Brimmer, Keith, Robert, dak li konna naħdmu magħhom jiena, dak li konna naħdem magħhom jiena. U dejjem kien iġor il-kamera u tripod. Issa l-kamera u tripod ta' dak iż-żmien m'għandhomx qasmu mal-kamera u tripod ta' dom jisu handbag, taf kif tu handbag. Tiftakar, tipo l-kamera daqshekk men, li kien jitlalhom masil ieħor bis-serjetà, kien niftakru l-ħija jgħid li kien jitlalhom ishom jiżviluppa masil. Il-bezzun qisu. Taf kif? U ma kien ngħidulhom Madonna bniedem bħal ħija kien dejjem jużaw u intkom ċelek, fuq idi. Le, kien tani ħafna u għax ta' u again, meta tgħix ma' persuna xtaraħ spiss anke fuq ix-xogħol, awtomatikament barra li jkun uħuk jiġi l-ħabib, jiġi l-kollega taf kif jiġi Il-mentor. Il-mentor jiġi hero qed tifhem ukoll. He was a hero. Kien hero għalik? Definitely. Għalfej. L-istess he carved dak li rid isir. Qed tifhem? Ma ġiex minn skola kbira ta' camera persons, ma marx jistudja f'cinema school ta' kif. Ħija kien juħu ritratti, mbagħad taf kif, mbagħad wasal hemmhekk, taħ kors u kompla jiżviluppa, kompla jitgħallem, kompla ma jkunx happy b'dak li jaf sal-lum, jibqa'. U bħal ħafna nies ta' dik il-ġenerazzjoni tajjeb u anke tal. U n-nies ta' madwaru kif kienu jitrattawh? Mux inti, indis li kienu jaħdmu miegħu. Rispett kbiru. Hija ektara idħol fil-Facebook tiegħu David Kirkhope fil-birthday tiegħu daqs li kieku għandu l-birthday illum. Għadu ħajmana, taf kif kulħadd għadna nħsbu fik, għadna niftakruk, għadna. U int kif kont tħossok? Meta kont tara il-daw in-nies ta' madwaru kollha jirrispettaw. Isma' jiena hija kien peress li ma kont proud. Kont proud ma barra minn hekk jiena kelli taf li kelli biċċa kelli naqat mhux it-tapit mifrux tax inkun tipu kelli daħu David. Qed tifhemni? Stok tajjeb dan. Qed tifhem ġifieri dik enitni qed tifhemni x'qed ngħidlek. Daħu David ta' daħu David. Hook Dave, tifhimni x'qed ngħidlek dik it-tip ta' Diġà tipo issa tad-ditta ta' David. Tipo isma' ġej minn siġra tajba. Issa jista' jkun tal-ħara, imma s-siġra tajba. Is-siġra tajba. Issa jekk mnejjek. U għax mnejjek veru. Tifhem. Le, ma fimni, mbagħad hija l-evoluzzjoni ta' xġara kienu marru barra tiftakar kien saret tsunami ma nafx li ma sena 2000 Ta' Thailand. Ta' Thailand, tsunami ta' Sri Lanka. Sri Lanka. U kienu marru hemmhekk, konna nitkellmu ma' t-tifla tiegħu, close ħafna ma' t-tfal tiegħu u hekk. U ġielu wraw kellu sola, taf kif? U ħasibna li ħadu xi ħaġa minn hemmhekk għax anke minn kien marmiju Rodrik minn li Jonathan jien insejt. Mbagħad eventwalment kienet ovvjament xi ħaġa ħafna iktar gravi. Għadda mill-ewwel fażi, mbagħad għamlu xi interventi, eċetera. U fil-pulmun? Fil-pulmun beda taf kif. U da mhux għalhekk kultant kien healthy, kien jikol tajjeb, ma jpejjebx, ma jixrobx, taf kif. Għalhekk xi kultant tajt Bat niftakru in-nannu Nenu, in-nannu tal-mara tiegħi għamel xi jgħid tu jpejjeb u xi jgħid tu 83, batajt
fej jiridek jieħdok kind of, taf kif. Umbat jisu għamel żmien li kien fiq. Umbat wara ammont ta' żmien reġgħet tfaċċat il-biċċa u sakemm. Ġifieri kif fiq? Kien sar il-kimo? Kienu saru diversi trattamenti u kienu tneħħa parti fej kienet Parti mill-pulmun. pulmun sħiħ sa fejna fjena jena niddilit ħafna Bil-memorja ħżiena biex ma onestament, Id-dejja titkellem dwar. Imma onestament nkun insejt, tifhem? Għax jisu nagħti spazju l-affarijiet Tafas delita huwa fenomenu psikoloġiku. mod konxu ħafna, ma mbagħad tiniran niftakar Kemm da bej l-ewwel ma nafx. Nkun onest ma nafx. Onestament. Mars sound, Mars. Okay, reġaġi. Hey one, hey two. Tara hija. Fuck. Jinnat najlek nemmen ħafna b'daw. Ma rridx nemmen jien, mustija. Xettikum ma. Hija, kien jaħdem f'daw l-affarijiet, ġifieri orjena. Kien jidderjeġi. Għamililek, mal-ewwel. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Wara dik l-interruzzjoni Davidjana, nkomplu l-istoria, biex ta' konna nitkellmu fuq dan il-karattru li kien Hook li inti kont ammiraħ għax kien kollu ħafna kien jiġi ħafna rispett minn nies ta' madwaru u kienu kol persuna li jigwidak f'ħafna modi. Tipo biex kien femek, hija kien twil ħafna. Itwal minnek? Itwal minni, mela. U korporatura tiegħu kien kbir. Allora hija kien bażla, taf kif inti, l-ar ħaġa illi tista' tiġri, mhux l-ar ħaġa, tipo l-iktar ħaġa diffiċli hija f'elezzjoni tmur fil-meeting tal-partit opposti fil-filmja fil-meeting. Hija kien he used to ħamurjen. Qed tifhem, tipo hekk dak it-tip. Kien ħobb l-avventura. Kien ħobb l-avventura, taf kif. Jilqawh. Ma femni, mbagħad realistically, mbagħad isiru kollegi taf kif ġifri, taf kif, mbagħad kien naqas sħana tal-hot moment, tifel hija, ma nafx tiftakru l-moment meta ħija kien, meta Mintoff kien marjati bil-bastun il-kamerament tan-net. Dak hija kien, tifhem? Meta daħal Alfred Sound fil-counting hall u kien inqala kommozzjoni, kienet jifhem jaħħija, tifhem kien he was there in these historical moments ta' Malta taf x'qed ngħidli kekk, allura timpressjona ruħek huwa tifhem. Għalhekk kien inspiration. Konna wasalna mbagħad insomma meta reġa' ħariġlu t-tieni darba mbagħad isu kien there was no kind of hope tipprova tagħmel. Kont titkellem miegħu dwar dak li kien għaddej. Meta kienu qalulna jiena kont ħażin ħafna nibki ħafna jien nedem li ma nibkix. Ma tantx naf kif nixtieq li nkun naf iktar qed tifhem għax ikolli bżonn u mbagħad li nibki meta nara xi ħaġa fuq it-television. Ġifieri jkun biex nifhmek ikolli dmuħ qiegħataw imma isu ma nafx noħorġu. Mbagħad temozzjonana nara xi ħaġa illi hija emotional fuq it-television u nibki. U ma nkun qed nibki mhux minħabba dik il-ħaġa, minħabba li xkelli bżonn nibki. U ġin nkun waħdi il-mara riqda xina koll il-ħin li nara television mal-mara u l-ħin nara television waħdi għalija. U jkun xi dak il-moment, mhux għax ma rridix tarani. Meta kien l-aħħar darba li bkejt? Kun jagħtu meta miet, it was a totally different story darba. Ma ħankomplu l-istoria. Moħħi iktar ta' għandek raġun. Ħankun iktar disciplinat. Għaxin minix. Wieħed minna ħajkollu jkun. U flimkien tromba. Dinamita. But kien kont ħatta kbira ħafna, niftakarni nibki ħafna, kon qegħdin fuq jekk min issejjer żballek fil-mument kon qegħdin fuq dajsa. U tipo ħarġet l-aħbar David reġa' taf kif. U bdejt nikbaf niftakarni nsuq mal-mara nibki noxxu taf kif ġiet. U mbagħad hija għalija, issa naraw pass u qed jagħti kuraġġ lili tajjeb. Da kien niftakar fi 2012. Fi 2012 jiena kelli l-ewwel episodju ta' xi ta' mental health problems. U niftakar ngħid lili nnifsi. Mela ħija marit u qed
jikkonsla lili. Kind of, kont najt immal, taf xet najdlek. Somma bad baqa sejr lura. Fizikament ukoll. Kienet, again, he was the tallest person in the room. Mbagħad tara dal-persuna taf kif li b'majda kif taf kif jispiċċa u kienet jibsa ħafna. U niftakar kont inkun ħafna miegħu. U kien da sajf partikolari u kien Settembru, il-25 ta' Settembru. U kont ili noqogħdu miegħu taf kif nagħmel laqgħat tal-ħin miegħu taf kif u dakinhar il-mara. Fi żmien konna nħobbu morru nieħdu drink, kien hemm bar il-Belt u kien joqgħod joffri inti tmur tgħidlu ħan jiekol. U joqgħod iġiblek ħafna kellieri tu. U kienet it-trit tagħna. U tant konna ma nqattaw ftit ħin ta' kwalità flimkien u dak iż-żmien meta tara dik ix-xena tiġri quddiemek ikollok bżonn il xi ħadd li jisimha qed tifhem mhux isma' kif konna tkun il-ħajja tagħna. Mort il-radio, ta' kizmi kelli breakfast show, tamel il-breakfast show, zminu eżatt, mbagħad naħseb kienu għaddew snin iktar, mhux 2012, kienu għaddew iktar snin, qed tifhem. Mbagħad immur nintaqa' mal-mara hekk bubum qed tifhem nix qed ngħidlek. U fit-25 ta' September iddeċidejna għatlu Dave għatlu illum ħanoħroġ naqra ma' Fiorella. U jena għallu għet mux, għallu promis illum bis, għattala kem noħroċ illum u dak il-lejl miet. Dak il-lejl, dak il-nar, ġifiri in that night konna għetin fuq il-radio, konna namlu breakfast show u għana konna namlu ġimma u ġimma tħaddem, ġimma jisek kif ikun ġulli, nettifem ġimma u dak il-ħin kont namel l-ħabarijiet, jalla kien hemm Joe Dimek qed jagħmel l-ħabarijiet. U ċemplu l-Sander, ċemplu li ma rispondejċ, ċemplu l-Sander. U Sander niftakarna mill-lek, il-sinjal tas salib. Umbat, għatlu, rajt, ek. Waqt li jgħatoner. Waqt li jgħatoner, fuq radio, tajjeb. Bad ġi ħad li posti mort, u mort id-dara xena li hija kien ħallina, u li kienet fimni. Ekku. Xuk, ma t-pretendix, t-pretendi mill-ġenituri, li ħalluk l-ewel, t-tifem minn nanniet, jen għatma muftakaromx nanniet. Imma li xuk xija li... L-ewel reazzjoni emozjonali x'kienet? Jena, again, ma nafx kif, jena kon nibza ħafna mill-funerali, daw affarijiet u hekk, taf kif, hekk, kienu negative thing. I end up, ma nistax nifhem kif, hekk, bubum. U ħadd kollox fidejja. U għentom jamlu għek, għentom ġewa liħ, un bat ċempil tal-hospice biex jiġu jneħħu s-sodda, biex jommi, għax kienet joqgħod mommi dak iż-żmien, biex joqgħdu xsibu. Konna noqogħdu ħdej xulxin, il-familja tiegħu fis-sajf konna noqogħdu f'San Pawl, kellhom villaġġatura faċċata ta' xulxin u ma kien joqgħod ma' ommi. Hekk ħadd ħsieb kollox. Għamilt l-santa, ħadd ħsieb id-design, tibtu l-kliem. U l-istess, ma bkejt xejn. Imma x'kont qed tħoss? Ma nafx. Ek, dispjaċir, ma kunu realistiċ, tkun taf laħitla. It wasn't a surprise. Tifhem? Imbagħad għandek dejjem jidħol dak is-sentiment ta' imnalla. Taf kif għax kien muġuħ? Kien batut ħafna. Batut jew batut u muġuħ? Batut muġuħ. Taf kif? Agonija ġifieri. Ħafna. Umbat. U meta kontu titkellmu fil-jiem jew fil-ġimgħat ta' qabel intu kontu ma kienx ma kienx actually tant kienu kombatut inti dak iż-żmien tkun qed tieħu l-painkillers tipo tkun il-kunjatu għadda minna issa lej l-aħħar. Tkun isek fuq trip, taf kif? Bejn meta tieħu il-mediċina tal-uġieħ, għal meta jerġa' l-uġieħ u terġa' tieħu iktar mediċina tal-uġieħ. Mbagħad tkun dak il-momenti in between sta tbatija biss, tifhem? Ġifier ma tantx kellna diskors ħadd idib, konna ngħidu ma kien ikun iridek ħdejh? Konna nkunu ħafna ħdejh, aħna nħobbu ħafna lil xulxin, tifhem? Kollha kemm aħna.
Tifhem, ġifieri aħna jiena din ngħid forsi semmejtlek fil-bidu ma konniex l-iktar nis-sinjuri f'tfulitna, ma kienna valuri u mħabba enormi. Illi dik li mħabba mbagħad bil-forsi li inti tanti kollok imħabba li l-imħabba semmejna l-stepson, jiena t-tifel il-ċed nħobbu daqs it-tifel tiegħi, it-tfal tiegħi nħobbhom b'imħabba unurihom. Tipo għaw minn ma jbus, għaw minn ma janna, xina nbusom, jina nannaqom, jina l-missil qabel ma noħroġ tiħbew sa dejjem fuq moħħu. Għandek iċ-ċans li tur il-dak li jkun fizikli, taf kif il-Covid għalhekk kien ħadni wkoll. Li ma tmissil ċaħat, li ma tanqux, it's something. Il-Covid kien blar punt ta' ħajti. Għax inti naf li kellek episodji fej jitbati bil-saħħa mentali ġiri għadnijom dal-affarijiet jena. Jena ek t-nalqu fuqħija biex nkunu għalaqnija. Mela, hija. Imbat insomma biex bkejt, ma bkejtx la fil-funeral, la kunu orew feature u emozjonajt ruħi bil-feature li orew. Fuq television. Fuq television. Għalfejx, kien hemm fuq dak il-feature li. Kemmu kien bniedem kbiru. Full stop. Kien bniedem ta' eżempju ta' vera, onestament. Kien hemm in-nies qed jitkellmu fuq, ġifieri. Nies qed jitkellmu fuq, kien bniedem kbiru, imma niftakar li kien maħbub ħafna. Dik kien maħbub ħanajdlek. Meta ġrat ta' Karl Guder, dik type of love, tifhem nix qed ngħidlek dak it-tip ta' maħabba kienu jħobbu ħilija. Tifhem role model n-nies, beda n-nies, kalma beda lili. N-nies, ġifieri inti mhux kemm tagħmel flus biss, imma kemm ent nies taf kif u daw in-nies meta mbagħad tiġi bżonnhom u qed nirrealizzallhom il-ġurnata. Minn mindu jien hawn sandal għadna li kulħadd jisu ħajmur għal triqtu. Jibdew iċempru lek nies. Isma' kollok bżon ta' nistaw naħdmu fuq di fl-imkien, nistaw naħdmu, tajt il-Madonna, ġifri, xaħġa, serviet. Samuġa najlek li għamil xaħġa biex tanna xaħġa, imma dak li tizra taħsat, naħseb, mnaġa najlek, muġa najlek li għamil xaħżin ta' għax minnix sandom minne kozavjo. Tajjeb, naħseb din nistan għal l-episodju daħija, x'naħseb. Tal-mental health. Li jessa kurri xamil taħżin. U li jesma, jena iktar minn issa kont impulsiv ħafna. Ġifieri taqbiżli u jekk taqbiżli nara dlame, ġifieri u żbaljajt u tkun żbaljajt. Żbaljajt għaw ġlied, violenza. U le mhux ngħidlek li qatt ma ġara xejn f'ħajti nkun qed nikdeb tif kif xġieli tipo mhux qed ngħidlek li tajt ix-xabbat in-nies imma tiġi. Imma le dak li tajt dak li forsi iżbalja Tiskala. Tiskala. Illi ma tantx għadni nfittixhom dawn l-affarijiet taf kif. Ħaġa waħda ta' tweġġani u ma niflaħxin. Min idoq il-ħorn għal xejn. Mhux bis-serjetà ta' jagħmel li ħsara kbira, Għalfej. Snin irritazzjoni kbira. U xikollok bżon tagħmel biha ma dik l-irritazzjoni. Mela jiena fil-għodu għandi rutina. Batta għarġajt u batta kont tkellimni għajjina u intu wkoll. Għarġajt u batta issa f'Ġenwari. Qed immur nimxi. Qabel kont nitrejnja, imma jiena meta nara li issa niġu għal-mental health, meta nara xi ħaġa qed taħloq l-istress, anke xi ħaġa pożittiva bħal training. Ngħid mela I need to move away from that thing, imma nagħmel xi ħaġa oħra. Ġejt qed nagħmel nieħu pjaċir fil-mexja ta' filgħodu. Allura x'nagħmel? Innibbes it-tifel, mmorru flimkien noqogħdu nitqgħu hekk fil-garaxx għax jiena noqgħod fisqaq, noqgħod fil-garaxx għax biex press il-bajt jiġi għalina tal-van qudiem il-garaxx. U dal-mad-doffi tal-van ġu wieħed ġdid għax jinbidlu spiss u kull filgħodu fis-7 neqes kwart iddoq waħda l-ħorn. Ejja men 7 neqes kwart għadhom. U għat l-ewwel darba. it-tieni darba, it-tielet darba, toħroġ, mor l-qudiem. Doqqu xiktar il-ħorn, doqqu xiktar, għalfej, qiegħed, għax kieku nifhimha, kieku qiegħed ġewwa qed nistennih ġej, qed fih lej seta xi sħares. Aj, ma Madonna. Imma vera, jirritani ħafna, speċjalment eżempju fuq il-lights doqqu l-ħorn.
Hemm ordina ta' waqfek iduqolek ħost, jgħidek milli. Affarijiet kollha li jżidu l-istress u l-ansjetà fis-soċjetà. Sambal, tipoċ ħatam ħattir. Mela, fuq stress u ansjetà u dawn affarijiet. L-ixu tiegħek mal-mental health li jekk qed nifhem sew l-iktar moment li kienet diffiċli kien fi żmien il-COVID. Beda qabel, u ma kontx naf. Sewa. Mela inti ġismek huwa perfett. Jibda jfemek x'qed iħoss u mbagħad kemm tisemgħu. Tajjeb jiena bdejt inħoss. Mbagħad sirt naf wara ma kontx naf jiġifieri, kelli burnout. Ġifieri jiena kont qed nipprova nagħmel wisq dak li għandi available bil-riżorsi personali, umani, fiżiċi, u kont qom f'nofs tal-lejl. Taf kif jekk tqum meta tinħasat. U mbagħad nafek ikun it-3 ta' filgħodu, jibda ġie ħsib u nagħmel sa 7 ta' filgħodu hekk. Hemmhekk misni, kont naf. Snijat, isma' something is not right. Għamel xi ħaġa, qiegħed, naqqas, aħseb taf kif. Ma bdejx nagħti każhom. Bajt għaddej. U fit-2018-19 kienu 2 of our top years. Dan u san, shows, bdejna niksbu s-suċċess. Issa meta tkun 4 u tinżel għal 2 u tikseb is-suċċess. It would be bigger even financially, taf xed ngħidlek, konna sirin tajjeb ħafna. U bad qabad mill-COVID. Għabdek il-COVID. Għabad il-COVID. Jena l-istjamin. Id-dar. Nitrejnja. Nara Netflix, insajjer. Ġurnata. 2. Ma t-tret ġurnata ma bdejċ nħosni tajjeb. U dak iż-żmien kont, immaġina, konna qegħdin fil-peak u biħejt id-dar li kelli, xtrajt dar oħra, qed nibnija, kont qed nagħmlu biċċa xogħol fuq construction taf kif biex to safeguard your kind of future u hekk. U konna qed ngħixu għand il-kunjata, u l-kunjata kellha kuku clock, u dak kien it-tern, u dak kuku clock bdejt nisimgħu iktar milli actually kienet jinstema, ma nafx hekk tifhimni. Kuku, u inti kull darba li jagħmel kuku qed tirrealizza li inti qed iddum iktar ħin magħluq ġod id-dar. Illi kieku id-dar mhix tiegħi, ġifieri it's not in my likings kif illum kieku nagħmel il-ġimgħa id-dar tissa jgħaddu, u sorta ma nixtieqx nagħmelhom ta'. Imma it's not your comfort zone how it is. U bdejt isu nirrealizza li hija timsakkar u hekk taf kif, u allura bida jisu għandek tempra, telatil, bat mort norqot u f'daħt nofstalija biltek. Omt, ġew dawn il-ħsibijiet, ma d-darba kienu, they came back in a very different, harder, stronger way. Tifnix id-najdlek. Ma kienu l-istess ħsibijiet sempliċement iktar akuti? Le, issaket, jena kieku kellek tajdli x'inhuma tibda taħseb fuq affarijiet illi mhumiex inkwetanti, imma li jinkwetawk. Kif ħajkolli biex nixtri uniformi ta' tfal f'Ottubru li ġej u kien frar? Jekk ħajibqgħu iwaqqgħu l-kontratt il-klijenti x'ħaj jiġri? Id-dar li għandi ħajkolli biex nibnija li kien ikollha vera, għax aħna minflok nagħmlu l-flus, kulħadd jiġemplen nisma' waqafuli aħna l-ħamt magħluq waqafuli. U spiċċa minn hekk għalhekk bil-kemm konna niġbru s-somma biex tħallas il-loan. Tifhem immaġina. U insomma hemmhekk beda il-vjaġġ u mbagħad provajt immur, mbagħad bdejt niġi iktar ħażin, bdejt naqa' paranoid, bdejt nippassiġġa ġewwa d-dar, immaġina kont inqast f'xi 3 ġimgħat inqast 11 kilo, hekk 3-4 f'xahar taf kif, ma stajtx niekol. Indaħħal l-ikel f'ħalqi u l-ikel jikbir li f'ħalqi. Ma stajtx tħaddem ħalqek, x'kienet? Tant kont bla ptit, tant telaq li kull ma huwa ptit tal-ħajja kind of, tifhem? Il-qasni kol ma stajtu nippassiġġa l-qudiem u lura d-dar, il-qudiem u lura d-dar, il-qudiem u lura d-dar, il-qudiem u lura. L-inqas 11 kilo, tarani, tara ritratti ta' twerwir. U mbagħad nirrealizzajt li vera hija ħażin, jiena ħajti huma tfal, ma rittomx. Dew idejquni. Taf kif? Issa ma nafx jekkux ma bdew idejquni għax ma rittomx jarawni hekk.
il-hero tagħhom, Mhux hekk. tjarawh vulnerabli jibki, ma nafx irrid. L-unika mhux l-unika, kelli ħafna mħabba, kelli l-kunjati, kelli t-tfal, kelli l-ħbieb, kelli l-Sander li kien backbone dak iż-żmien, għammu missieri hu imma l-mara. Jiena kieku ma kien iċċi, jien mhux qiegħed bil-qeda għaw quddiemek għax kont immur intija żgur. Tant tant kont inħossni ħażin li laqqas kien werted u għandi dak il-problema hija li ma taħsibx li ħajgħaddi dak iż-żmien, qed tifhem? Tibqa' taħseb li ħatibqa' perpetwu. U mbagħad lar il-ċempel il-nies naf dak għadda minn hekk ħankellmu. Jien ili 7 snin, illallani. Ilu 7 snin. Hekk. U mbagħad fittixna l-għajnuna minn psychiatrist u psychologist. Kelli esperjenzi tajbin, U esperjenzi żiena. L-esperjenza kienet ħażina ħafna, għax misdiagnożjani tani pinnu leħżiena li ħadmu totalment bil-maqlub. X'diagnosis kellek l-ewwel? Well, tipo, dil-persona għalli li dil-persona took it very lightly and tatni l-pinnoli. Mux għalek għandek. Le, la ansjeta, xej, ġifiri, ċaħat professjon. Tan il-pinnoli, meta nilu l-muxetan għalli hutnej oħra, hutnej oħra, spiċċa bsit pinnoli, u dak, actually they worked, jgħidu la overarching tal-xaħġ, ġifiri, taħdem totally bil-maqlub. Ġifiri, jek inti għandek bżon tikkalma, ġejt iktar ansjus, totally bil-maqlub. Ma tmort għanti t-tini persona, niftakar kien l-ħabib tijaj Melvin kien jħadem. U għek ġrarek ġifiri ġejt iktar ansjus mill-bdejt? Totali, għammek ma tabdejt namel il-pass il-qoddim u l-ura minn xie ma nikolx. Ħaġla kbira. Kont fuq l-adba tal-ġen, essenzjalment. Kont fuq l-adba tal-ġen, Iva. Literally. U l-mara xettajlek f'dal-punt? Il-mara tikpi, tajtħa jġilu taf kif niftakar, titkellem ma' n-nies u jena minna li mux għat nismaħa tibki waħedha mbagħad tiġi dejjem mbagħad tannaqni mbagħad. Tempo. Umbagħad u jena naħseb ukoll meta tkun kreattiv, il-moħħ ikun ikbar jisu taf kif id-dinja ta' ġofieħ, mhux ngħidlek li jkoll bravu. Iktar IQ eħna feżaċ tfisser. Mhux laqas IQ ta' naf xettajt eħna. Fejn tista' tmur ħażin u l-ħsibijiet jikbru ħafna iktar qed tifhem. Nota żgħira ħalli tkompli importanti li qed tgħidin. In-nies li huma kreattivi jiena nħoss li aħna nittrejnjaw moħħna naħsbu ħafna f'dinja li ma teżistix u fl-astratt illi moħħok ikollu kif spjegajt huwa ikbar f'termini ta' affarijiet potenzjali li jista' jimmaġina. U fil-fatt ħafna minn nies kreattivi, Van Gogh, Dali, Kurt Cobain, kollha ikollhom daw il-problemi għax ikollok moħħ li la darba jaqbad triq. Jista' tkun triq meraviljuża. Iva. Ma tista' tkun triq. Kind of a bad trip taf kif. Insomma, mbagħad mort għandi tieni tabib għax ovvjament l-ewwel wet ma laqatniex u kelli nsejt insemmiha l-oħti kelli l-oħti Ruth jiena psychologist, psychologist, imma ovvjament ma tistax tħodni bħala klient tagħha xina imma kienet very persuna bħal mara piviti. Għax li tajlek mhux bullshit qed tifhem, qed tittik affarijiet, informazzjoni, which is real, inti sa jgħaddilek mhux tajjeb, tifhem? U m'għandek xejn, mhux tajjeb. U fuq tiegħek, ġifieri ma dak il-kummenti mhumiex fucking tajbin dak il-mument, tifhem? Ma dan it-tieni tabib u stabilizzani ma bqajtx sej, waqaf stopja l-free fall, tifhem? U mbagħad ġiet ġurnata provajt noħroġ man nies, kont għadni ma bdejtx noħroġ fil-pubbliku tant, tifhem? U parentesi oħra, barra li marriċ tfal, ma stajċ nikteb. Niprofa nikteb xi ħaġa, skript jew xi ħaġa, u ma stajċ. Imma literally ma stajċ. Fiżikament? Fiżikament u mentalment. Kont u l-mara kienet xorta toħodni l-uffiċċju, taf kif, ħdej Sander, u l-Sander ġurnata ngħidlu San, immaġina x'dwejjata. San, jien ħana ġenġi ftijaj, San, jien ħana ġenġi ftijaj, ma nistax nikdeb issa tiġi ftijak, u dak jipprova inkwetata lija.
Kuntat fuq livell ta' ħbiberija, baqa' dej bil-business, baqa' tidħol il-paga, taf kif? U mu għet produċi xej, essenzjalment. Qed inkun ta' xkiel, għax anke li tara lili, dipo lili hemm il-ħaddiema kienu jitħassruni, jibżaw, kind of jinkwetaw, qed ngħidlek physically, hekk norik ir-ritratt ta' wiċċi kif kien in terms of peace, in terms of darkness, in terms of tinduna li hemm in-negattività, hemm ħawra ħażina taf kif. U bat mort, dik kien hemm xi ħadd bat itniant it-tielet persuna nista' nsemmih ma nafx nista'. Beppe Mika Leftrigona nħossu li kien il-persuna li sab li dak li għandi bżonn. U minn ftit jiem wara ġejt ftijaj. Meta ngħidlek ġejt ftijaj mhux ġejt ftijaj, imma isu jekk, isu taf meta tkun taħt l-mawt. U minn hemm ġajt bdejt bil-mod, il-mod niġi ftijaj. Issa, għaw ħafna tabu u negattività fuq il-medication. Mhux qed ngħidlek isma' kif tħoss vibrazzjoni ġo moħħok muraqba tibla l-pirmli taf kif għax miexit. Però ħa ngħidlek jiena li ngħid u li nitkellem fuq il-mental health għax meta kont ħażinda jiena kont ngħid kull ċans li ħajkolli ħa nitkellem fuqha għaliex dejjem tolqot il-persuna, tolqot il-persuna waħda minn dan il-podcast kollu fuq DBS diġà biżżejjed. Għandek dajsa imtaqba moħħok. Issa tista' tibda taqdef u forsi tista' tasal imma ħatiereq 99.9%. Issa, jiena nħossi li l-medication għenitni biex saddejt it-toqba, ma solvitlix il-problema, you cannot rely on medication. Saddejt li t-toqba. Issa, it's up to me biex nbattal l-ilma. And it's up to me li nibda naqdef u nmur fej nixtieq immur, fej kont. Għed tifhem? It's up to you. Imma huwa proċess ħieħ mbagħad. Terapija għamilt. Terapija għamilt ukoll. Tajd li ħadmet ma nafx jew għax bniedem maġġel ħafna, kont inħossni qed naħli l-ħin tiegħi nnifsi qed tifhem. Ma nafx hekk hux qed ngħid tajjeb imma kont inħossni. Imma għamilta kollha u kont nisma'. Ġifieri għamilta kollha, kellek pjanat hekk pjanta 12. Dak kien hemm ammont ta' sessjonijiet għax kien qisu xi ħaġa iktar strutturata. Imma l-fakab kien forsi għalhekk ukoll li dak iż-żmien konna bl-online. Immaġina tiftaħ qalb, immaġina għamilna dal-podcast bl-online jiena u inti. Forsi għalhekk ma ħassniex tajjeb u kont inħossni nagħli l-ħin, speċjalment u ħażin ukoll meta bdejt ġej tajjeb, ejja diħat għaddi dissjamen. Tifhem? Imma le għamilta wkoll, tifhem nix qed ngħidlek, ma nistax ma nkunx onest u ngħidlek hija għamilthom l-amor tax tkun ħassni tajjeb. U mela, l-online anka jena ġil provajta ma mux għalija. Disconnection għawi. Jena xej ma namel, kważi, online jgħas ġiviri. Isma anka meta jkollu klient jgħidlek karenta għaw online, 99.9% mux għatal is-sejl. Nipreferi namel nofsi għazejda fi traffiku, whatever, milli nota ħares li screen. Anka mbatt tkun għaddejn, per esempio, naqbdu ritmu ta' konverzjoni, jeħel. Amma nsa dik, online, għandek xaħat t-tkalmek minn għamot. Jena għandi do not disturb mal-bib, ma ta' jkolli xorta. T-tikol, kafe. You're losing the moment, Amma diki. Le, il-persona importanti. Il-terapija li kienet fundamentali, jindiħu medication u koll, xin għandi ma f-20 xaħġa ġej diagnosa bħal-ADHD u għadden nuħu medicina ta' ma nafx għandi, kienu għalulek eventualment da Beppe meta għamlek id-diagnosi għallek? Għandi knajdlek xin il-kondizjoni ma nafx u kind of laqja tajjeb. Mandek xie interess partikolari tamilla imma kind of mux għanajdlak il-kelma għax marriċ najt li mux ħaġa għax tipojena bħal meta ħafna nis jgħidu kien hemm depression hemm ma tnajlek jena once li tmessi depression tinduna li ma kien hemm depression taf kif hemmhekk. Imma isu speċi ta' imbalance fil-kimiċi ta' moħħi illi jena. Taf l-imkimika jew? No idea. And I don't really care. L-ewwel waħda kien l-ewwel darba li ġrat li niftakar għax kienet speċjali serotonin. Kienet nqassit li ħafna għaliex kellha ħafna events importanti bħat-tieġ bħal movijiet barra mid-dar li kienu
positive u tanġraw li affarijiet positives kind of illi it affected that kind of imma ġdiġa kelli tendenza. Jep. Huwa imbalance li jena namel ħafna ma nafx jekk ma tistax isejħilha bipolar għax mhijiex actually bipolar. Okay. Imma hija xi ħaġa li nkun ħafna tajjeb, ġifieri ħafna midrabi, ġifieri hekk għandi 365 days, nkun above good. But ikolli dawk il-ġranet li nista' nkun ħażin, il-imbagħad il-ħażin. Allura kif tevita biex ma tkunx ħażin? Medication hija dik. Imma naqqas mix-xogħol, issa naqqas mix-xogħol, sommat li Issa naqqas mix-xogħol imma eżempju jena kont nieħu fil-bidu kont nieħu ammont sostanzjali ta' medication li issa spiċċajt nieħu xi ħaġa waħda biss kuljum. Però llum il-ġurnata u nitkellem għad nimur l-appuntamenti mal-psikjatra darba kull 6 xhur tifhem. Meta rajt li ġej żmien issa għax jiena naħseb li qatt ma tistax tfiq totali, dejjem ħanibqa' hekk. Qed tifhem, ma tistax ngħidha sa naqta' kollox. Nixtieq u provajt, imma provajt għamilt xarej 3 għax kont qiegħed holiday insejt il-kaxxa u mbagħad qed tissa fuck it la ma ħadħaddix nipprova nibqa' żejjer u ġew biex momenti li ġew dawk il-low days u malaj sabni fejret. U meta rajt moment ħażin ġej, kont naf li ġej u jiena dejjem jgħid li tista' tieħu anke waħda filgħodu u lqajtlu bekk u mbagħad kif reġgħet sustabilizzajt. Ġifieri timmaġinak li ħatamel ħajtek tuża l-mediċina. Issa jena kont għatlu nixtieq neħja għalli kieku għandek il-kolesterol tibqa' toħodha. Tifhem? Issa jista' jkun li eventwalment nħossni tajjeb biżejjed forsi la naqqas l-ammont ta' xogħol li qatt ma naqqas l-ammont ta' xogħol bħalma għandi pjanat li naqqas jista' jkun li. U ħatibda bil-mindfulness? Nixtieq ħafna. Nixtieq ħafna. Ajjud kbir, Le, u fil-fatt l-oħti illi hija il-counselor tiegħi fl-fatt ta' kun hawn xi tip ta' kors biex nixtieq mmur l-istess online hawn miljun u nofs. Jiena nixtieq dal-film li għadlek araħ Murder Mindfully, ħallija li mbagħad qatel. Imma jurik kif tkun mindful. U vera kien xi ħaġa li interessatni u li tipo jibdejlek xogħol mirriħa li hemm fil-kamra, ħossa għajk mal-art. Tifhem, inta ħana tant inkunu mtajrin bel f'ħaġa li tinsa tgħix fil-moment, tifhem? Jiena kont nuża m'għadniex nuża daqshekk, imma kienet għalmetni ħafna app jisimha Waking Up ta' Sam Harris li huwa neuroscientist u da għamel dil-app insomma interessanti ħafna, xo u bnidem sekolari, u bnidem ateu. Pero mbagħad dil-istess app, mbagħad ikollu intervisti wkoll ma' buddisti, u jgħodu jitkellmu fuq dawn l-affarijiet fl-app. Inti tista' tagħmel l-ewwel tagħmel kors ta' mindfulness, tipo il-basic ground rules biex. U tagħmel nasfhem xi 30 meditation li dejjem qisu qed jibnik bil-mod il-mod. U għandu leħen maqtuħ perfett tal-meditation, ġifieri kelmek bil-kalma. U joqgħod jispjega għalek biċċabew l-ewwel tibda l-ewwel session ta' meditation jiena stja nisimak tajt li tagħmel u naħseb u jiena nammirak għax inti bħali mtajjar stja għadli ma nistax niddiskuti. Jiena naħseb li għalija iktar inti kellek ħafna suċċess ġifieri inti li xtaq tagħmlu f'ħajtek għamiltu ġifieri good luck to you. Jiena tant kont imnejjek naħseb. Illi kieku ma sibx il-meditation ma konx tagħmel nofs affarijiet li nagħmel. Għandi bżonn imma ma jirnexxilix qed tifhem isnu wis għandi switches biex hawnlina għadhom qed tifhem. Jiena kon naħseb imma mbagħad l-affarijiet għalija tant kienu ġew gravi. Li kellek bżonn tagħmelha. Ġej dari mal-ħajt li tipprova ħaġa, tipprova oħra, tipprova tajtu le ma nagħmilx. Jiena l-ewwel darba li għamilt meditation kelli 27. U l-lum għandek 41. Taqsi. Tamparek. U isu minn dak iż-żmien law. Għajt għaddej. Dejjem kien isu parti minn ħajti. Kien hemm momenti fil-bidu fej kont nipprattika ġili satejt li tijat kull jum. Estja. Sakemm isu ma tafx għax aħna nies ossessivi wkoll. Titfieħ moħħok totili. Le, u mhux titfieħ. Le, ma tiġux ħsibijiet. Jiġuk, le, dak huwa l-eżerċizzju
mhuwiex li ma jiġux ħsibijiet, le, huwa li jitlaq moħħok joffri lek ħsieb u bażew mbagħad tibda għax issir logħba. Moħħok joffri lek ħsieb u flok tiġri warajh jirnexxilek tiddistakka dik hija sabiħa, tiddistakka minnu ma tidentifikax miegħu u tħares lejh qisu oġġett, eżatt, oġġett estrinsiku għalik. U la darba titgħallem tagħmilha dik tgħinek ħafna f'ħafna sitwazzjonijiet jiġi ħsieb jien naf tkun qed tintervista l xi ħadd għallek xi ħaġa li mhux qed tistennija u jitla l-eksib jiddisplejsa u jgħidlek biex ta' moħħok jgħidlek il-talent ma għalfej iżattat. Inti taf li dak il-ħsieb huwa ħsieb imma huwa oġġett li tista' tażel jew ma tażilx u għal ħafna affarijiet u meta kien żgħar il-ħsieb kien ikun għamel dak l-oġġett il-ħażin. Mhux hekk. Sewa inti taħseb li jekk ħsibtu mela tittamlu speċi huwa l-istess ħaġa. U il-mindfulness essenzjalment daku, illum kidba, nagħmel ħafna kidba fil-għodu nagħmel nikteb il-ħolm, dik Estra, illallu jien noħlom ta' dik. Imma noħlom b'dettall tal-biża. Dak kommandalek ħafna tiktibhom. Ħanajdlek l-ftaħar darba hekk ġiġi ġratlek. Mela ħlomt, imma tant baqgħet ċara. Ħlomt li jien kon fi żmien ieħor, kind of a reincarnation, Issu forsi għamilt regression u hemm dil-biċċamara u qed infittex lapes biex nikteb ġew wieħed minn ġol kxaxen biex issa la narallu mill-ġurnata ninduna jien kont hemm ukoll. Qabad nil-bart men, dak id-dettall hekk, U x'kont sa tikteb fil-. M'għandix idea, imma tipo kind of isma'. X'kienet l-amara? Issu biċċa mara daċxi antika, minn dak ikunu ikollhom waħda tinżelek jiġi li kunu jitfgħu l-grokkiet u mbagħad bil-kxaxen hekk dak id-dettall noħlhom jiena, hekk, Li huwa interessanti, mela inti meta tibda tikteb il-ħolm. Issa nagħmilha vjena. Tibda tinnota patterns mbagħad. Tajt meta niġi f'dik is-sitwazzjoni u tibda tbassar l-affarijiet. Jekk tħares lehom tibda tbassar l-affarijiet. Ġieli tibża. Fil-ħolm? Fil-ħolm. Drari, tastra. Jiġu affarijiet tal-waħx, ġili. Ġifri nqum u nanna il-mara. Ġili. L-ħlom tikra, l-ħlom tikra, ux ver. Imma drari tiġri, ma per eżempju niftakar ħolma partikolari fej kien dasset, kien vera tal-biza. Tal-bizek. U kellin u għamilt lej l-imqajjem spiex kien vera xaxa tal-biza. Pero rutinament jiġu affarijiet korroħ fil-ħolm imma effettivament ma nibżax. Però li huwa interessanti huwa li inti tibda tikteb. U mbagħad tibda tinnota ċertu patterns fil-ħolm tiegħek li dejjem speċa jidher dak l-annimal. Meta tkun anzjuż jiġri hekk. Meta pereżempju tiddilja ma' ċertu persuna tidher dejjem dak l-annimal u dak l-annimal dejjem qed jagħmel l-istess ħaġa. Mela moħħok qed jgħidek isma' hemm pattern fil-behavior ta' dak il-persuna. X'inhu dak il-pattern? U jgħalmek ħafna, l-ħon tijak jgħalmek ħafna, l-ħon tijak huwa il-subkonxu tijak li jgħamlek aware ta' affarijiet iżu l-mara tijak spiex, ta' u ma jenfuqx flus. ħafna flus fuq ħolm jien istina. Anka jien, u kem insomma, ma neħtkellmux fuq. Ma tajbi. U l-lum il-ġurnata kif il-bent il-state tijak? Naħseb, ma nix niset l-nifsi. Imma naħseb kont kapaċi nħu deċiżjoni, li niddistakka xej il-kuntat minn Sander u għax inti diki safe zone. Illi huwa xi ħaġa repetition, Oktober jiġi show, March jiġi show. Nbiħħuh, nagħmlu li illi kont kapaċi nieħu dik id-deċiżjoni diġà għalija hija stramilta. Tifhem? Ħatoħroġ mis-safe area. Imma li qed nieħu id-deċiżjoni konxjament biex nkun aħjara hekk qed nuri lil nnifsi li qed nikber, tifhem? Jiena li hekk meta qed noqgħod nirrifletti jiena filgħodu mmur nagħmel sija mixja. Mhux ġirja mhux hekk, nimxi u naħseb u nitkellem waħdi min jaf kemm jaħsbuni miġnun in-nies taf kif. Għax anke għax meta tmur fil-għaliq imgħod, imma mbagħad meta niġri biex nerġa' nasal lura d-dar, u jkun hemm it-traffic. Nitkellem waħdi. Imma il-business xi kultant flok jikber il-fuq, jikber wiesa.
Issa. Bħalissa tnajt, isma, ma di xwejt dik il-bit xogħol, ma ċandi l-ambizzjoni li nkompli nikber, imma li nagħmel affarijiet li nħu piċċer nagħmel u naqla lira li ewwel familja tiegħi. U għal-min jammijaj madwari, għax dik importanti, bħalma tagħmel inti mhux int biss, għax kieku hemm int biss ħafna iktar faċli l-ħajja, ma waħdek ma tagħmelx dak l-affarijiet kollha li qed tagħmel. Allura dik kont kapaċi nieħu dik id-deċiżjoni jekk Kristjan nħossni tajjeb ħafna u qed nieħodha b'mod seren ħafna. Nispera falla li ta' il-frott u għad deċiżjonijiet oħra ta' sempju f'Diċembru għad deċiżjoni li noqgħod attent jekk għadu xwertet ma nabdiħx mal-familja biex naħdem. U dis-sena wara li għadda żmien li ma kontx mal-familja biex naħdem, għad m'għandux żmien wejdet li ma tifhemni ngħidlek jekk kienet sejni naħdem mill-miliet. Żmien u momu. Tispira toħda for granted li l-miliet Ma huwa. dis-sena deċidejt li tkun l-aħħar darba. 24. Mhux business decision faċli, għax ovvjament Deċembru huwa żmien fejn nisa tifittxu. Ma mhux qed ngħidlek mhux se naħdem, imma mhux se nivvinta affarijiet li nispiċċa ma nkunx mal-familja. Fehmtek. Tifhem? Dawk huma deċiżjonijiet, tifhemni. Għax nina kultant bħalma tlek fl-iskript tiegħu Sander, mbagħad bli jiġi, ma tistax tiraġuni iktar bli jiġi għax huwa bli jiġi, taħdem 12 sija. Isma, qabel ma nagħlqu għadli, mela, qed tippreparaw l-aħħar show. Yes, sir. Mela, kif inhi l-atmosfera, speċa il-fatt li tafu li l-aħħar show. Bdejtu bil-rehearsal? Aħna fl-aħħar ħafna nagħmluhom. So, ġil bħalissa dejjem bil-kitba. Mlaqqas. Għadha ħatibda. Ma nafx meta jidher da. Imma llum at this day. Illum huwa? 30 ta' Jannar. 30 ta' Jannar. Għadna le. U dan ħajkun ħafna iktar show rilassat mill-oħrajn. Għaliex? Għax dan letteralment rilassat. They will be in stitches. Dan ħanaqbdu il-karatteri kollha li ilhom daw il-25 sena, il-classics. U ħanamlu show bihom, tifhem? Ġifieri ħajġu jgħidulhom ċaw bil-mod tagħhom. ħajkun nostalġiku ħafna, ħajkun naqsed ukoll, tifhem? Hekk tgħidix din l-atmosfera tal-uffiċċju. Naħseb at this point, Sander vera għadin tajjeb, seren it-nejn jaħna. Ovvjament il-ħaddim ma jkollhom naqsed din jesu għax minnhom mhux ħajibqgħu hemmu. Hija deċiżjoni, hija mhux deċiżjoni tħares lem u tara x'ħajjiġri. Tifhem mhux qed ngħidlek. Aħna il-commitments bħala dan u san ħanżommu ma' kulħadd, imbagħad nerġa' ngħidlek mhux divorce, imma ħanibqgħu the one night stand jew tifhem. Ġieri bħalissa l-atmosfera hija hemm minhom mdejja. Le, anke isma' hekk ma ngħidlekx li jiena mdejja. Għandek naqgħa melankolija nimmaġna jiena. Isma' da nafu iktar mill-mara tiegħi jiena Sander. Sander jafni iktar. U sfortunatament meta ma tkunx qed taħdem ma' kulħadd ma' xi ħadd kuljum ħatitlef naqal kuntattu. Ġifieri però mbagħad meta ħad intaqa' miegħu u ħanaħdmu fl-imkien ħatkun xi ħaġa ħafna iktar speċjali qed tifhem nix qed ngħidlek forsi dik il-xi ħaġa tkun ħatta for granted ukoll qed tifhem nix qed ngħidlek. U allura il-mindset ta' da show x'inhi? Da show huwa thank you għan-nies illi b'mod kostanti f'25 sena baqgħu jiġu kull show. Meta kien żgħir, meta kabbarnieh, meta kien għadu mitejruh fis-sala, meta kellna l-fuck-ups, meta minnieh f'postu beda jqattar is-saqaf, kollox ġranna taf kif. F'daw il-25 meta xtrajna tinda taċ-ċirku u tari tinda bir-rieħ, kif ikun ngħidlek il-kummedi li ġrawna miż-żmien id-żu, żmien id-danusan, whatever. Thank you għan-nies. Thank you għan-nies. U thank you għal xulxin. Għalix tipo, this was a fucking amazing ride, tifhemni qed ngħidlek li tagħmel 25 sena ma' xi ħadd. Sentenza sħiħa ta' umor il-ħabs ta' biex hekk jgħidu. U thank you wkoll, istjena nħossha vera importanti. Għal-karattri. Il-karattri, hemm karattri Josh u Sean, Josh bla Sean mhux Josh. U vice versa. Qed tifhem, daw tipo kienu hemm, qed tifhem, in-nies tipo kienu minn kiteb legends, tifhem, tipo anke l-media. And
it's a kind of an end of an era, taf kif li n-nis issa memx l-appuntament li jmiss mux ħajkun Oktober biex jaraw id-dan usan, tifhem memx appuntament li jmiss. Again, mux qed neskludi għax jiena m'għandix wieħed dak in-nies li ngħidlek qatt ma għadhem iktar ma san. Le, anzi, jekk jiġi opportunità li nagħmlu xi ħaġa flimkien, għaliex li jista' jkun li forsi xi darba nerġa' nagħmlu xogħol tad-dan usan. Imma bħalissa għandna bżonn li nesploraw id-dinja għall-ewwel darba f'25 sena fi kwart ta' seklu għedna. Vera tħobbu men, vera estra evidenti meta titkellem fuq, vera. Familja, taf kif, ġifieri ħafna. Fil-sens, minn barra waqt li jettajt li sekrettajt, vera ħan separaw, ma isma mux għal-dejjem, ta' mux bil-forsa għal-dejjem, biex hemm din il-isak hemm parti minnek li tħossa li importanti li dik ir-rabta b'xi mod. Żgur. Sabiħa, Le, ma tipo Sander bħalissa wkoll jixtieq jaqaf jidher għal ftit. Dik persuna tirrispettaħ li jixtieq jagħmilha. Jiena hemm 7 snin differenza, 99.9%, 7 snin oħra. Ħanħossa wkoll. Għax kun fażi differenti minn ħajti bħal meta tlik 7 snin ilu. Kont 10 snin ilu ma kontx niddejjaq nur it-tifel fuq il-social media, allum ma tgħidlix nagħmilha. Għax huwa bniedem differenti meta bdejna nagħmluha taf kif. Allora, id-nies għandhom jiġu għal show b'mindset li biex ħajeduċaw il-karatri. Nagħmlu parti tal-aħħar. Parti tal-aħħar. Fimni għandek tagħmel fl-aħħar ta' mirejn. Celebration. Nagħmlu ċelebrazzjoni ħanifirħu b'xulxin. Ħalli, fimni, il-shows tagħna l-grazzja tagħna dal-aħħar wara mill-COVID law bdew jikbru ħafna. U nixtieq li dal-aħħar wieħed ikun l-ikbar show illi qatta minna. Taf kif? Kemm bħala show x'ħannatu aħna fuq il-palk u dak ħajkun żgur għaliex il-karattri ilu ma jidru il-karattri kollha, taf kif? Kif ukoll anke bħala numri u nixtieq naraw ħafna minnkom anke forsi dawk illi ilhom jimmissjaw xi show illi jiġu jarawh tal-ġennu. Tal-ġenn. X'komunità u sħiħa. Għandek xi karattru li huwa hekk qalbek ħafna u li dispjaċik li tagħmel żmien twil forsi. Jiena ma neskludix, ġifieri ħankun onest miegħek, il-karattri li għalissa żgur ħajispiċċaw huma l-karattri li nagħmel ma' Sander. Jiena ma nagħlaq l-ebda bieb, ġifieri mhux qed ngħidlek li jiena mhux ħanagħmel show ieħor. Qed tifhem u mhux qed ngħidlek li Sander mhux ħajagħmel show ieħor. Ġifieri jista' jkun nagħmel show jiena u jidher il-fażi. Li hu f'karattru maħbub min-nies. Ovvjament, Josh Xon li nagħmel jiena u Sander, dak huma ishom l-iktar tnejn illi. Hemm simbjużi bejniethom li ma tistax. U da xi ħaġa tipo da, konna nitkellmu ma' Julian. Daw iż-żewġ karattri matul is-snin rajna trends tal-politika kif ħatmur. Ġifieri tkun taf li din il-Labor minn fuq, il-nazzjonalisti minn fuq, taf kif. Kif, x'ġifieri? Għax meta mela aħna għandna l-Laburist nazzjonalist. Fi żmien meta bdejna jgħid ċaj tal-nazzjonalist u jidħu nies kollha u tal-Labor ma jitqgħux. Jiena fejn huma n-nazzjonalisti? Fejn huma l-Laburisti? Mbagħad meta beda jiżvolġi żmien ta' Joseph bil-mar fejn huma n-nazzjonalisti? Fejn huma u tibda tara anke id-daħka tkun differenti. Anke min ikun nazzjonalist jew viċeversa fi żmien meta jkun hemm il-partit li ieħor minn fuq ta' kontrihom id-daħqa tagħhom tkun differenti ħafna iktar baxxa, tifhem? Onestament qed ngħidlek, ġifieri taraħħa. Bħalissa ġifieri naqblu eżatt mal-Pols bħalissa id-daħqijat bum, taf kif? ċajta titqu, ċajta jitqu, jgħajtu. Ġifieri tara reġa' tibbilanċat. Onestament, ġifieri qed ngħidlek fl-aħħar show li deru ġoxxu xogħol. Immaġna jkollu surveys iktar preċiżi minn ta' Marmara Daniela. Imma inkredibbli, ġifieri aħna morna u ġifieri ftit snin fejn jiena li nagħmel ta' xogħol u jgħidu fejn huma nazzjonalisti. U ma rispondi ħattu ċerta ta' Sander dejjem u nisimgħu tgħidu ma tbaqa' minnhom. Tifhem? Għall-aħħar show li żajnihom meta qalet fejn huma n-nazzjonisti, issa jista' jkun li dejjem kienu hemm, imma ma kellhomx il-bajt li juru. Huma nazzjonalisti. Għax kien hemm overwhelming ta' iktar udjenza li kienu iktar b'saħħithom flajta tal-Labor, tifhem?
soċjoloġiku. Ma onestament, ġifieri staqsijie Ġulien il-biraħ għalli x'inhi relazzjoni ta' mal-politika. Daw il-ġiex karattri. Għax żgur kienu fis-sala, Ma la jista' jkun li inti sampi li kollok 0% 15 show ma xek. u ikollok tlieta li ċaw ġifieri tlieta għal 363 jista' jkun. Mhux fattibli. 99.9% hemm more or less ir-rate ta' kif tkunu 60-40, 50-50 taf kif skont is-serata wkoll, tifhem? Hija ma kemm kellhom konfidenza li juru li aħna parti minn dan il-grupp. Eżatt. Meta jibda x-show? Ix-show jibda fl-14 ta' Marzu. Ħanajdlek u tapprezzaw kol in-nies. Ma nafx saddum il-ġurnata li għedder podcast kemm ħankunu biħejna fiex ħankunu l-ewwel 3 ijiem tax-show l-ewwel ġurnata nbijaw 366 biljett. Mis-satej ta' wara nofsinhar sa nofs il-lejl meta tala il-ġurnata. Ġifieri tibda tajt mamma mija. Għalmenu f'dal 25 sena xi ħaġa li tot għamilna. Inti fhem? Fej il-Ġunior College hekk vera post sabiħ ħafna għandhom sala inkredibbli li naħseb li tagħti il-warmth li huwa mistħoq. Dbetna ħafna minn dawk ix-shows tal-2000 ruħ, 2005 minnihom. Okay, next. Taf kif? Nipreferi. Il-preferenza ġifieri għalik ikollok sala. Batija ħafna iktar għalina, taf kif? Batija aktar li konxi tu għamlu ħafna iktar shows. Ġifirina biex nilħaq numri ta' 3 ijiem f'post kbir, rrid nagħmel 15-il show. Imma nagħmelhom bil-qalb. Tifhem? X'isbaħ. U n-nies jieħdu ħafna iktar gost. Naħseb għad ħafna tifhem, isni nor mill-ewwel istjellhom. X'inhu? Għad ħafna tifhem waqt li qed nitkellem għax issa realizzajta. Ma nnotajtix s-soltu meta xagħti bda juża ħafna. I was mindful, smajta minn ġewwa. Ġemet meta xagħti bda juża l-istess kelma frekwentament ninduna. Dik tiseħ il-clutch word. Il-kelma li tuża sakemm qed taħseb timla b'dik u tajt. L-argument li jmiss, stjena għandi bżonn clutch breaks iktar. Clutch break. Kemm ħadd pjaċir, vera ħadd gost. Jiddejjem nħu gost, dejjem ninsertak. Jo postijiet random, jo postijiet fej kunem numru ta' nies illi. Namlu weda l-xurxin illi darba fil irdu nċamplu l-xurxin u morru neħdu kafe jew drink. U naħseb mal-nisa tagħna. Ejwa ta'. Għax naħseb illi naħseb id-dinamika tinħoġob. U naħseb jgħodu jipartu n-notes, jgħodu jisawtuna u għandu nitqu. Naħseb hija dinamika li tappella. Daħħakna ħafna l-mara tiegħi. Anka tiegħi. Dina l-aqwa storyteller f'ħajti hija l-mara tiegħi. Daħħani. U issa nkunu onesti miegħek, sirna nagħmlu anke xi video żgħar flimkien u nitqu ħafna. Fuq il-port li għandna. Sina namlu Mars vs. Venus. Jena jesem daħħala fid-dinja ta' l-irġiel, l-stereotip kind of. U għallak, sempi wahda mill-għabin, għatma fim tal-fej jamlu l-Madonna Eyelashes, in-nisa. Għalfej jamlu? La Eyelashes. Ġessa saru jmorru, ġifri, in-nisa l-ewel bdew bidwifer, un batab tjamlu għamek, u issa tjamlu eyelash, tmurru jwaxla l-ek eyelash. Ġifri, inti tmur, tamel sija u nofs, stendud bil-fors ma tistax tiftaħ għajnejk, biex jwaxlu l-ek eyelash falsa ma' kull eyelash ta' vera, bil-kolla. Bis-serjetà. U provajt namela. L-ewwel ta' nipanikettek kbir, għax kif qalt li ma tistax tiftaħ għajnejk iġġennin, taf kif. U mbagħad rabtithom li. Imma hekk, mbagħad eżempju mbagħad jieħed ta' tarma l-amara, xi ħaġa li dejjem nagħmel jiena, tifhem? U għamlitha. U allura nitqu mbagħad titħaq bl-affarijiet li tagħmel. Tipoġġi tarma l-amara b'żarbun ta' takkuna. Toqgħod timitak il-mara jew? Le, ta' le. Il-mara tiegħi vera timmitani u vera jkollha raġun istra. L-iktar li taf timmitani meta nidħol id-dar b'sorma pereżempju, u qasninduna li qed b'sorma. Taf kif? U insomma, mhux se nagħmilha jien ovvjament jien imma għandha dil-kapaċità li tosservani titnejjek bija
u waqt li qed titnejk bija tagħmel comedy show bija jiena qed ninduna kemm jiena tannejk U ġib is-sitwazzjoni kalma. u ġibni jinsew laqbdu tibda titħaq u fl-istess ħin qed tagħmel l-osservazzjoni u ftemna u sorted. Nitqu anka tfal jena, tfal żgħar imma jdaħku, ta' vera jdaħku, u nitqu bihom. Mbagħad kif għatlek l-ewwel, di naħseb qas tfemmajnija biex tismaħa xi daħħa tismaħu żgur. Imma tiegħi għandha l-ħabta li nasal xi nasal id issa ma nafx fiex ħinsar, kif nasal għadli issa kemm impoġġi. Hekk imur disa ħeni differenti. Issa kemm il-lesti jara, issa kind of kont qed naħdem. Ma saqsejtekx tipo. Le ma tipo iżom ma kellekx għalfej kind of tajd li ma dejjem tajdieli Forsi issa tieqaf tajda. Ġilettela kif jista' jkun? ċiex. Kif jista' jkun dejjem Meta niġġieldu tinħaraq ħafna. meta tiġġieldu. Ngħidilha, meta eżempju, għax dik ġieli tkun istadni kemm impoġġi u mbagħad tgħidli tipo il-clutch word. Istadni kemm impoġġi u mbagħad ħad toħroġ il-gas. Bum taf kif. Arint! Għax jiena l-iktar, eżempju, waħda milli issik tweġġani. Arint. Ġieli ta' mux naqal uffiċċju taf kif xi downsizes what I did. Ngħidilha tipo inti l-uffiċċju l-ħaddiem mal-karattri, in-nies li tintaqa' magħhom fija. U mhux qed ngħid li x-xogħol tad-dar u l-affarijiet li tagħmel il-mara mhumiex fihom x'tax anke li tuħu ħsieb it-tfal li tlanda. Le, mhux imnalla ikollok dinamika ta' mara jew partner illi toħloqlok l-armonija fid-dar. Għax għal-mara tiegħi hija ħafna dik l-enerġija li toħloq dik l-armonija, dik is-sens ta' familja li tagħmel tal-imarfa jgħidlek biex kuljum inti tittikol tal-imarfa. Vera? Mela, id-vir tittasal id-dar, kif nasal id-dar tkun hemm is-soppa. Estra. Mhux jien kuljum trid tal-imarfa mbagħad tiklu xi ħaġa oħra wara. Sustanzjali. Li aħna naħseb dak id-dinamika niġbruha jiena u tfalek, the whole thing, u ġieli eżempju, tifla għandha l-ħabta tiġi ħdejna fis-sodda. U jekk inħarsu li mhux għax it-tifel li imma żgħira ma konniex ċerti jekk ridniex, taf qed tifhimni qed ngħidlek. Allora ġieli nħarsu lejha, għax it-tifel kien pjanat, kollox bleżat, kollox irridwat. Nħarsu ngħidu Madonna, himna l-għandna lejla. Kif kun differenti l-ħajja mingħajra, x'inha il-mara it-tifel jiġbaħ lilha bleżat. U t-tifla tiġbaħ lili bleżat. Imma bil-kulur tal-ġilda, il-mara jena tnax iktar samra, it-tifel ismar, għandek għajnek ċari bħal tiegħi imma t-tifla bajda bħali, immaġina ġieli jitqu n-nies. Meta jaraw fuqi jitqu. Għax tantija viċin, tantija isek bat beb, Facebook, mux biċċajt, ma ta' tamel dal-Facebook, letteralment. Incredible. Isma, ħat ħafna buzz, nitkellem jgħak nishtiqlek. Nishtiqlek tiġi show. Ġej. Promise? Promise. Tajjeb, mela batlek il-biljetti. Promise. Kelma ta' raġel. Bro, nishtiqlek ħafna ġit, nishtiqlek ħafna suċċess, nishtiqlek ħafna żminijiet sbieħ, nishtiqlek l-orizzonti li ssib ikunu dak li qalbek edha tfittex jew forsi qastaf li qed tfittex u ssibhom. Diki, vera, għax jibdew jinfetħu affarijiet ġodda. Jena l-istess, grazzi tal-iżidendni, bħal matlek jiena fem, napprezza u nifhem il-bajt li għandek biex għamil ċaħġa bħal da u inti sostenibli minna ħafna bżonnijiet ta' affarijiet oħra. Ġifiri dik li jena fil-mistier. Naf kemmu diffiċli u prosit li l-ek u t-tim tijak għaxan zgur tim b'saħħtu għarajk biex tamlu affarijiet bħal daw. Bro, vera inti wieħed minn dawk in-nies istra li kontent illi qiegħed preżenti fil-kultura Maltija. Taf kif l-nies, they can look at you and say, fuck a decent guy. Hard working. U l-esperienza tiegħi kif dejjem għatlek kull darba l-tqajna, all right, Daniel,
tal-ġen. Anka jekk is-sitwazzjoni tkun speċjali mhux it-tip ta' lejl nixtieq nkun fih. L-aħħar l-arbella tajna l-xulxin. Il-mara tiegħi tixtri inti qiegħed x'imkien ieħor u tajna hekk. Nitkellem ma naqsu, nitkellmu ftit. Imma grazzi sieħbi, grazzi. U good luck għal kollox. Grazzi lilek. Li tajjeb lilkom segwejtu, perswas li minn segwa saw żgur kienet jieħu gost. Li tajjeb, saħit. Mela, tlaqna?